il-kolleġġ. Program fejn itkellmu nesploraw xed jiġri fil-Junior College. Imma nisimgħu stejjer u taħdidiet fuq temi li joqtu l-istudenti tagħna. Insiru nafu naqra aktar fuq il-membri differenti ta' din il-komunità u dak kollu li jkun għaddej. Inaqdu miegħi Roberto. U miegħi Suzanne. It-tnejn fit-tlieta b'repetizzjoni l-ġimgħa fis-sija u nofs. Fuq Campus FM 103.7. Campus FM u Dipartiment tal-Politika Pubblika jippreżentaw Agora. Il-programm li matulu niddiskutu temi soċjali u politiċi. Imexxi d-diskussjoni Dr. Mario Thomas Vassallo. Merħba l-semmija kollha tagħna, l-semmija ta' Campus FM, dan huwa programm ieħor, il-programm Agora, il-programm ta' diskussjoni politika live hawnhekk fuq ir-radju tal-Università bi-produzzjoni wkoll tad-Dipartiment tal-Public Policy fl-Università ta' Malta. Illum għandna programm mimli b'daqs żbajda għaliex fl-ewwel parti tal-programm se niddiskutu dwar il-politika fil-films. U maħna se jkonna kemm kritiċi u kemm ukoll producers u akademiċi li jifmu fl-industrija tal-ċinematografija għaliex il-politika tidħol f'kollox, inklus ukoll fil-films, fil-waqt li mbagħad fit-tieni parti bejn l-10 u 9 u l-11 għal-taħdita mal-politiku se jkonna maħna mistieden lill-Onorevoli Dr. Angelo Farrugia li huwa l-speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Jina Mario Thomas Vassallo natikom merħba allura u nilqakom u laqakom mal-mistednin li għandi dal-għodu miegħi hawnhekk fl-istudio. Fil-fatt għandi miegħi l-Karsten Xwireb li huwa akademiku u kol xandar fuq dan l-istazzjoni tella numru ta' produzzjonijiet tajbin ħafna. Buongiorno lilek u semmija kolla tagħna. Buongiorno Karsten. U ukoll għandi l-producers tal-film Malti li bħalissa qed jintwera propju fis-cinemas Maltin Blood on the Crown. Il-film li rakkonta il-ġrajja ta' 7 Ġunju tal-1919. Allura nilqa bi pjaċil lill-Aaron Briffa u lill-Jean-Pierre Magro. Buongiorno kulħadd. Ħanibda bikom is-7 Ġunju 1919 illum fuq il-iżar taċ-ċinema. Għaliex? Għaliex ħassejtu li din il-ġrajja għandha tiġi markata bi produzzjoni lokali internazzjonali? Naħseb hija ġrajja importanti. Ħaġa li dejjem tbellaħni kienet li aħna għandna holiday fis-7 Ġunju u ftit min-nies jafu realment x'ġara. Meta jiena bdej dan il-proġett qas jiena ma kont naf eżatt x'ġara. Din dejjem kelli l-idea u għal prezz tal-ħobs, in-nies jipprotestaw u sparaw fuq xi ħadd. U għal aqtuħ biżball. Dejjem dik l-istorja smajt. Meta bdejt nagħmel ir-riċerka bdejt niskopri litteralment poplu ġdid. Poplu li nqas kont naf li l-ġrajja ta' missierijietna assolutament kienet black hole li qatt ma kelli idea x'ġara u ma ġarax. U dik kienet xi ħaġa affaxxinanti. Allora huwa importanti li n-nies ikunu jafu wieħed x'ġara minn konna biex kif tista' tirrealizza fejn tħatmur
fil-futur jekk inti m'għandekx idea għaliex ġara mill-passat u inti minn. Is-7 Ġunju huwa storja li nitgħallimni għall-iskola fil-verità, ma ftit li xejn nafu biha. Waqt li konna nista' ngħid li nżid mal-qiegħed tiegħi Ġan, li konna qed nagħmlu l-shooting tal-Blood on the Crown, tgħallimna ħafna min-nies avviċinawna li qraba tagħhom kienu wkoll fil-parteċipi f'din il-ġrajja u tibda tisma' stejjer, side stories. Li jammozzjonawk u jekkomozzjonawk għax fil-verità ġraw ħafna affarijiet riperkussjonijiet tal-istess ġrajjiet. U interpretata b'mod differenti għaliex essenzi kulħadd jinterpreta skont l-angolatura tiegħu, inkluż il-producers tal-film. Ekku. Sewa, aħna qegħdin naraw ir-realtà jew l-interpretazzjoni tagħku? Le, inti inhi historical film, inti qatt ma tara r-realtà, ħa tara l-interpretazzjoni. Dik hija normali, l-importanza ta' historical film huwa li anqal dibattitu. Jiena mhux timmur hemm qed ngħidlek din hija l-verità. Din hija storja, ovvjament ibbażata fuq dokumenti li għandna. Imma ma tistax tippretendi li ma jkollokx artistic license kemm minħabba budget, kemm minħabba ċertu restrizzjonijiet. Imma l-importanti hija li inti tfajċi ħaġa fuq l-iżar tas-sinema u f'daqqa waħda għanqalt dibattitu. Dik hija l-importanza ta' dak il-film. Dr. Karsten Xwieb, nsejjaħlek Karsten hawnhekk. Mela. Din l-interpretazzjoni ġifieri ħafna nies imorru jaraw film u jaħsbu li raw ir-realtà. Essenzjalment ikunu raw dak li jkun irridu jorihom id-direttur. Jien niftakar pal Ġan żgur naħseb aran ukoll kemm level darben ta' għallum, meta kont nitgħallem l-istudji tal-film ma' prof Salvo Catania. Sadda uktar minn 20 sena, ikolli ngħid, dejjem kien jgħidilna li l-ħaġa li tara x'tara, imma anke mhux biss fil-film, anke fil-letteratura, anke jekk taqra biċċa artiklu f'ġurnal, m'hemmx ir-realtà kollhom ġew, anke jekk tara ritratt li forsi ħadd inti stess, x'ħallejt barra mill-frame. X'kien hemm iktar. Jiġri dika dejjem ħad tkun u kombinazzjoni li ġumma rajt ukoll il-verżjoni ta' Polanski ta' l-affer Dreyfus. Waqt il-Marelli ħareġ film ieħor, waqt kien ħareġ fetilu jiena msejtu. Imma niftakar kien hemm dak Richard Dreyfus, ironikament, kien ħadem il-parti stess ta' snin 80. Kien hemm film ieħor qablu Franċiż. Kemm il-darba ħaddhom dajt l-istess storja. Fil-verità, naħseb għas ma tispiċċa, jalla jkun hemm verżjoni oħra fil-fattil qudiem. Ħana naraw u nisimgħu dawk li qed jisimgħuna fuq ir-radju ħajisimgħu, però dawk li qed isegwuna streamed live se jkunu jistgħu jaraw. Ħa nsemmalkom il-trailer tal-film Blood on the Ground li bħalissa qed jintwera fil-cinemas Maltin. Ħajibda fit-21st. Ħajibda fil-21 ta' Jannar. We cannot do what we want. There are laws. We are the law. Iħa, mistit fara, ndix nitma senjur. Bambini plufti. Għada, nibatu messaċ ċar il-dawk il-bula despotiċi fl-Londra li jissa daħset! Get down! Go, go, go! Moving! The city will be surrounded by nightfall. The protesters? Nothing but rats in a trap. Get out of the way! We're in this together. If one of us goes down, we all go down. Do you think history will be charitable to us? Monster! Quiet! I saw what you did. And what did we do?
Dak kien it-trailer tal-film Blood on the Crown, produzzjoni Maltija, illi mill-21 ta' Jannar se tkun qiegħda tintwera fil-cinemas Maltin. Jean-Pierre, ċertu kritiċi illi kellhom aċċess għall-film, il-kritika tagħhom kienet illi isma dan il-film huwa wisq kontra l-establishment Ingliż, wisq kontra l-gvern kolonjali Ingliż, tpinġuhom ħoroġ iktar milli fil-fatt kienu. Kif ti rispondi għal din il-realtà, għal din il-kritika? Ma naħsibx li hija ġustifikata. Naħseb provajna kemm jista' jkun inkunu bilanċjati kemm jista' jkun nirrakkontaw storja minn angoli differenti. Fil-fatt il-film jirrakkonta erba' stejjer ma' qudin flimkien għandek l-istejjer tal-Maltin li kienu l-fqar, għandek l-istejjer tal-politiċi Maltin, l-istejjer tas-suldati Ingliżi li sparaw. U wara li kienu sparaw tefawhom l-Afganistan u l-Indja biex jeħilsu minnhom, eżatt kif spiċċaw ir-rewixti, u għandek l-istejjer ta' min kien jigverna. Jiġifieri assolutament ma nippruvawx. Immanka m'hekk pereżempju mit-trailer stess, jiġifieri lill-Maltin isejħilhom ġrieden dan, jiġifieri. Ma naħseb kien hemm, ma nistgħux ninnegaw li l-Ingliżi ma kienux iħassuhom superjuri sa ċertu punt, minn inkunu realistiċi. Il-fatt li inti tidħol ġo pajjiż u tgħidlu jien hawnhekk tiegħi, hemm xi ħaġa diġà intrinsika ħażina fiha, jiġifieri ma nqogħdux ninħbew wara żubajna għax kien hemm min gawda mill-Ingliż. U dak biex toħloq rivinċi tal dak li kienu jgħidu lek meta kontu żar, isma' dan xi inċident kien ta' intlaqat biżball tal-Malti. Le, ma sibx li kienet rivinċi ta' minn l-istorja ta' Malta dejjem kien tinteressani. Naħseb li ngħixu f'pajjiż faxxinanti, ma naħsibx li nistudjawha biżejjed. Fil-film hemm karatri differenti, għandek is-soldat il-bniedem li huwa ġej minn gwerra għandu karattru, għandek il-politiku li huwa fil-militar ukoll għandu karattru, jiġifieri il-film fil-mela dawn huma karattri Ingliżi qed nirreferu. L-script writer ħoloqhom jew inkella huma bbażati fuq ir-riċerka storika. Bbażati fuq ir-riċerka, imma ma nistax ngħid li l-konverżazzjonijiet kienu dawk il-konverżazzjonijiet. Jiena sempliċement rajt ir-rapporti li kienu saru u l-intervisti ma daw in-nies u tieħu idea ta' ta' x'karattru jista' jkun. To be honest, meta ġejna biex nagħmlu il nażlu l-karattri u kellna lil Harvey bħala il-gvernatur ta' dak iż-żmien, Harvey kien ukoll sensittiv ħafna biex jirrispetta l-persuna per se li anka għamel riċerka għamel riċerka kellem il-familja tijaw biex ikun jaf kemm jista' jkun ċerta fejt u darba marriċ jiffilmja għax irrealizza li Hunter Blair kien miżewġ ma kienniex ċurkett ħattieġ. Għadhan taħħi ċurkett tijaw. U dak jgħat fil-film. Għax rrit ikun autentik. Karsti, min sej murjar għal-film? Mario, min sej murjar għal-film? Fakarni fil-ħagġa. Sej jistanna li għara? Liko xalajt, jgħat fakarni fil-ħagġa. Fil-dram li l-dal-axħar tal-law fil-ħabs ta' Kordin. Ta' Manuel Dimek. Ta' Vittoria. Għalix, emmek speċi kellek il-dimensjoni teatrali ta' zmin li għarrab ħafna zmin ta' l-1919. U forsi biex naqqa il-mistoqsija tijak maħħamar, jesu xie xistenna. Ħajmur jara parti. Nasibini jidependi ħafna. Inti xett istenna l-ħat murta. Mela ħanejt li. Jiri storiku, ħajmur fiċċertu aspetti. Se jistenna li jara storja, jew se jistenna li jara storja ta' Malta. Jina li kisebba ta' burta da' dram ta' Manuel Dimek, burta ma' missiri, li huwa storiċista, ċars, xiviri. Ovvjament, Umar, bċertu interess kbir, u ċert li appena joħroġ fil-21 ta' dan, ħajkom fost l-ewwel li mur jara wkoll. Dak il-perjodu ħajmur jara f'ċertu perspettiva. Jiena jgħidlek issew rajt anke dram perspettiva x'naf in-nies li kienu involuti fih fid-dram kollu. Dal-film ħammur narah anke biex nara fid-dawl pereżempju Ġanni ftakar wieħed mill-ewwel xogħlijiet tiegħek kien marbut ma' żmien il-gwerra tiġej u se jiżball kien it-tieni gwerra f'dak każ. Jiġifieri fl-interess tiegħek tal-episodji storiċi tal dal pajjiż, x'interpretazzjoni ħadd wassal? Naħseb kulħadd ħajmur. Jekk jista' jkun kulħadd imur moħħu miftuħ ukoll però biex ikollu sorpriża. Inti għandek urdjenza varjata, etajiet differenti u għandek nis minn xejn differenti. Jiġifieri kulħadd ħajra mill-lenti tiegħu.
إسا خيلقوا تخافنا ناس ديفرنتي وكيف قال جان الفيلم يتم بيش انت تخلق ديباتيتو كيف سبيتش على الفيلم انت كلمت فوق وقيت الديسكوتي الستوريا شجارة you go into deep tal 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 انتك ما انتك ما تقبلش مياه والفات ليت الديسكوتي دك دك انت يا حياة يا بمتاعي بينا ليجي جعطي هاي ليسما وان يو الفيلم مجبنيش يو انت كنت بايس كونترا الانجليزي it's fine قلنا سبدينا ندسكوتو دك ازمين per esempio احنا في وقت الفيلم كان ستوريتشي الونيفورمي البيس احنا بخلا بروديوسر كانت لنقص خاجة اللي نحسبو فوقها برو جبنا علش كان البرسونا داتات عليها داو يدخلوا per esempio انا فاشة تانيسة هنا اللي تانتو مدلت تانتو يدخلوا في الدتال سال بوتوني وياك البلو بوتونا اللي ميش تاليبوكا تاداك ازمين بارتيكولاري اجي فريندي وما ملتوزو وان كان من داون الرينكتمنز جروب محبا الونيفورمي يتخم لا ما زينيش الرينكتمنز جروب اللي وزينا اسبرتي ميليتاري per esempio انك كيف يمشي سولدات سولدات تال 1919 ما يمشيش بس سولدات تال لوم اكو الفورميشن تاعهم هي كومبليتامنتو جول ديفرنتي حاجه اللي ما اسيديا ما كان لي دوارا او تدخل في اليمنت تاع دتال لانكا بير ازامبيو كان ناشينا في مولتا كرونيكلز نا مونتا تايب رايتر تايب رايتر التا 1919 بتاع قبل السكند وير وور السيب فيري ايزلي سيب برينترز تاع 1919 مش از نوت اسولوتامنت اجبري دخلنا على دتال نتفلوكوش ريسنتمنت اش كنا نعمل سيلبريشن مربوطين لما الانيفرساري تاع الاول غويرا يمكن نمر ثاني سيتي ايدو الميموري تاع الاول غويرا ات ينتسو مش حزين انك شي الناس اللي كنا تبقى صافت زمنين ومتنا سيلبريشن تاع البوبي ساندي لا اكيد سبيتشاو ما دومش دا سيكمان على الاس جينيراسيوني تقتل الاخرى بيرو مانا اسا فوق اللينيا انا لل يوهان غريكلي هو الفيلم كوميشنر للاكمانا وغراتسي لي اتمانا دالودو ما حنش نسمعو فرصه تتشل المايكروفون مانا انا للفيلم كوميشنر يوهان غريك اتسمعنا يوهان يسمعنا ما محنش نسمعوك إسا في الكاس انكمبلو ونرجو نتحلو ميه وكتار تارت كنا قد نتكلم دوال سفيدي تكنيكي اللي تدعمل فيلم ستوري اكو قاليش انتي اورا تمور تارا فيلم شم بهاين دي كاميرا ام هفنا ريشيركا بيش انتي كولوك برودوت اللي هو اللي توصلوا الدار اللي توصلوا في التياتري اجلو عنا بلسري ميجدري تريد بالفورس تدخل في الداتال سبيجال منت متعندك زمين فيلمات تالي ابوكا اجيري يمكن مش هيكون لك نيس اللي هيكونوا قاعدين اتنتي على دال دتال ايش بدي اركا من لوس ما بالنسبه من اسم الديفرنت تكون تتل اود اه انا فاينينا بني دم اللي هاي مو راش دال تنت على الميليتار هاي لك اسم الميليتار كينو بيرفكت دي بيرو كريم داك الديفيت يو تراي تو كفر ايفريثينج ايش بدي مش جاست لي ستوري انكلوسو كل اللوكاسيون اللي شنت المالتين مش تتحق بيوم مش انت فيلم يا في مالطا ومالطا نافوا انكلوس البلد فاليتا اما اللوكاسيون تنت كان ديفيشلي عشان الوايرز اللي ما كانوا شي يزيس مش كان بيتار ما كل ما كان شي يزيس اللي كان نرجو اللي كان نرجو نضرب بتراب شينا منه ماتين رجعنا للكوميساريو تاع الفيلم سي يوهان غريك نسلم لك اسم لكم نسلم لك هنا وجاي هناك على الستاسيون دالودو بخال حفنا نيس رايت البيلبورد هنا تاع المولتا فيلم اووردز تشعل فوق التلفزيون ونراو كان تتخدت فوق الاندستريا تاع الفيلمز تكون مستيدن كامل دربا اللوم ات هناك فوق الراديو تاع الونيفرسيتا المانا اللوم عندنا بروديوسرز مالتين تاع الفيلمز من ياكل من فوق الاندستريا تاع الفيلمز Ara, etna raw industri tal-films li qed tikber kuljum, qed tiġġenera aktar xogħol, aktar opportunitajiet, u etna raw li l-industrija minn waħda staġjonali qed jinnexxielna nġibuha waħda back to back fejn qed noħolqu l-karrieri. Ta' min qed jgħid, ta' min jgħid li huwa sodisfazzjon meta tara il-Maltin ikomplu jikbru, ikomplu jinnexxu, il-kreattività tagħhom. Aħna qednejnuhom biex ikomplu jisaħħuha biex nibqgħu nikkompetu b'mod globali. Mhux biss nagħmlu produzzjonijiet għal-lokal, imma produzzjonijiet bħal Storbju li ikomplu għaddejjin barra minn xtotna. Jo suċċess, l-industri tal-films hija suċċess. U suċċess mhux taħt l-amministrazzjoni tiegħi, ma suċċess ilha taħt amministrazzjonijiet oħrajn. Li għaddit minn ġenerazzjoni
Allora, storia ta' success. Johan, donnu kienaw din il-mantra li din l-industrija tal-films huwa eżempju klassiku u assolut għall-investiment barrani. Imma llum donnu dieħel ukoll din l-idea li l-industrija tal-films hija wkoll għall-imprenditorjali għall-produtturi Maltin. Verament. U hekk għandu jkun. U x'inhu mal-inċentivi? Ma x'inhu mal-inċentivi għall-produtturi Maltin? Hawnhekk ara pereżempju għandha lil-Aaron Briffa u l-Jean-Pierre Magro. Fi dawn ingħataw xi forma ta' għajnuna mill-kummixxi li inti tmexxi biex jagħmlu dal-film? Il-row tal-commission u tal-commissioner huwa mhux biss li jġib ix-xogħol hemm pajjiżna biex noħolqu aktar xogħol u aktar jobs, aħna qed ngħidu l-industrial films iġġenera 68 million fil-ekonomija. Ifisser jobs, ifisser xogħol, ifisser dak il-familji li jiddependu fuq l-industrial films qed jaħdmu u dak il-negozji li jiddependu fuq l-industrial films qed jaħdmu wkoll. Imma wkoll bħala commission ukoll aħna namministraw screen Malta li tagħti fondi lill-local producers biex dejnhom jibnu u jikrejaw il-prodott tagħhom. Ta' min jgħid li l-gvern mhux biss jagħti fondi through Screen Malta, ma hemm fondi oħra, including tal-Arts Council, including tal-Book Council, including minn fondi oħra pubbliċi li jiġu amministrati minn ministeri oħra, il-commission hija parti Johan minn dawk il-fondi li hija nagħtu lill-producers. Johan, ħanieħu il-kummenti tal-producers infushom, jiġifieri diffikultajiet tekniċi u finanzjarji kemm trid ikollok, dawn l-inċentivi li qed isemm fil-commissioner kemm kienu reali u tajnuna għalikom? Le, jkunu tajnuna bil-forsa għall-ħares ma jkunx hemm dawn l-inċentivi, però ma tistax tibbaża biex inti timxi l qoddim li tħares lejn l-inċentivi biss. Aħna ma nistgħux nibqgħu dipendenti biss mill-gvern, il-gvern qed hemmhekk u jrid jgħinha u qed jagħti l-għajnuna tiegħu, saru ħafna passi kbar fej li konna qabel. Però jridu nħarsu l-qoddim, nħarsu l-qoddim billi nkunu realistiċi. U ma nippretendux li l-Kummissjoni titkun hemmhekk biex tagħmlilna l-kuxi ġob biss u tiffinanzjana l-production kollha aħna. Però kull għajnuna u nista' ngħid minnhaw ftaħt it-tmexxija ta' Johan Grek fuq ir-rebate biss diġà tat boost qawwija lill-ekonomija tal-industrija. Għaliex bħalissa għanna qed ingawdu minn 40% rebate, żgur li għajnuna, għal ħares ma tkunx hi. Hemm x'tirranġa, hemm x'iżid, hemm ħafna x'iżid, għax dan huwa xi ħaġa oġġett ħaj, oġġett li industrija li tiżviluppa, aħna m'għadniex aħna fil-Kastana pereżempju, m'aħniex qegħdin nisservisjaw fil-Kastana qegħdin nikrew il-prodott tagħna. U billi beda l-Film Commission beda l-element l-inċentiv ta' Screen Malta, għażgur li qed jgħin, għażgur li għall-ħares ma jkunx hekk. Mela, fil-bidja qed nippruvaw immexxu il-kunċetta ixtri l-prodott frisk Malti ejja nkunu gburin bil-prodotti tagħna. Meta niġu għas-cinema goers, Karsten, taħseb li għadna kmini u bdejna niċċaqalqu lill-Maltin imorru u jaraw produzzjonijiet minn tagħhom f'tagħhom, jiġifieri minn Maltin stess. Interessanti, ikolli ngħid meta semmejt bidja u l-prodotti tal-ikel u l-frotta stanna x'inhu ġej speċi. Għax il-qabżad nieħna mela f'moħħi bħalissa speċi bejn is-settur tal tal-bidja u films u servizzi, però nifhem il-punt. Hemm l-orgolju li Malti mur jara fil-Malti jew għadna preġudikati. Ankompli lek mal-paraguna, ma x naħseb fl-istess ħin li nagħmlu ħafna kampanji le fuq ixtri Malti. Fil-verità ħankun onesti, ġifieri l-agrikoltura ma nagħmlu xejn, m'hemmx nagħmlu xejn fil-verità biex vera ngħinuha fil-mod ta' sostenibilità ta' ħajjitna kuljum biex rintuha bissieq aħna l-agrikoltura minkejja kampanji li jgħidulna ixtri Malti sabuħ l-alam, imma se mburan taħdejja tal-ħaxix jgħid sorry kollhom bexxie xu għax inkella bl-organiku fejħana sa bl-organiku tixtri minn ant is-supermarket speċi minn barra. Issa jekk taqbel dak il-paragun ma' sistema ta' servizzi
kulturali, kreativi, inkluso il-films imma mhux biss, u mhux naħseb il-films biss fiswali, għax illum ħafna drabi nikkonsumaw aħna prodotti audiovisivi minn fuq id-dinja diġitali. Hemm produzzjonijiet Maltin fuq servizzi ta' networks ta' televiżjoni Maltija, ġifieri inti tarah on demand. Ukoll, inkluż films u inkluż serje. Aħna hemm żewġ serjejiet li proprju dik hija dik il-bażi tagħhom. Il-kwalità ta' televiżjoni Maltija tiebet ħafna. Il-produzzjonijiet tal-films tiebu ħafna, ġifieri bħala medium miexi il-qudiem. Hemmx nirranġaw iva, mela m'hemmx nirranġaw u ma jiddu l-edukazzjoni. Ma jimbidux minnhom għalada, dawn din xi ħaġa li. Però donno. Fattaron dak iżul li rid ngħid illi tista' tgħidu bniedem ixtri Malti, imma it-territorju qed tħossibu fid-dinja tagħkom. Però l-edukazzjoni li semma proprju s-sajtan hija l-qafas le tagħha. Għax għandna magħna il-film commission, nixtieq nagħmlu l-aħħar mistoqsija, imma nkunu korretti jekk ngħidu. Illi iż-żiemel li l-iktar lissu inti huwa kif ħatat tira investiment barrani fl-industrija kif se ġġib producers u diretturi kbar biex jagħmlu l-produzzjonijiet f'Malta? Iktar mill-suq lokali? Le, huwa fatt li parti mir-role tal-commissioner huwa li ġib investiment lejn pajjiżna. Imma madankollu l-industrija tal-films lokali. Hija wkoll taħt ir-responsabilità tiegħu. Jiġifieri jew tagħha hi minn hi u minn hu. Jiġifieri il-Kummissjoni tal-Films hija il-legal body, hija a government agency biex tkompli s-saħħa l-industrija lokali tal-Films f'pajjiżna. Nerġa' ngħid, ma jfissirx ir-rol tagħna huwa biss biex inġibu l-jobs minn barra għal Malta, imma wkoll huwa biex naraw li il-local producers u il-crew tagħna li tant aħna kburin bih. Kull min jaħdem fil-industrija tal-films ikompli jikber. Irridu u għalhekk permezz tal-Malta Film Week li ġiet launched il-bieraħ flimkien mal-Ministru Clayton Bartolo, Ministru tat-Turizmu l-Films. Aħna għamilna appell il dawk kollha l-stakeholders biex bdil-ġimgħa ninaqdu flimkien u niddiskutu flimkien ma' industriji oħrajn. Li jaħdmu maħġ l-industrija tal-films hija industrija li taħdem ma' kulħadd. Qed narawha industrija qed tikber kuljum u aktar industri bħal-logistics, bħal industriji oħra, events, industriji oħra li tul il-pandemija ma tantx marru tajjeb. Dan biex ma nsemmux il-qasam edukattiv, jiġifieri kemm l-università minn fejn din xandru aħna u kemm l-MCAS għandhom korsijiet speċjalizzati fuq ċinematografija. Qed naħdmu flimkien mal-Università ta' Malta, flimkien mal-MCAS, u għalhekk il-Malta Film Week se tiġbor lil kulħadd flimkien. Organizzazzjonijiet oħra tal-gvern, kif sarejt li l-gvern jagħti fondi minn organizzazzjonijiet oħra wkoll. Entitajiet, kumpaniji, individwi, niddiskutu biex nisimgħu l-istejjer tagħhom, biex naraw kif aħna. L-industrija lokali tal-films pajjiżna tkompli tikber. Johan, l-aħħar mistoqsija, però mhux kulħadd iċabċab lek, fis-sens illi jiena kont qed naqra u nippreparar għal dal-programm, kien hemm irrid jibbojkottja din il-ġimgħa tal-films għax qalu ħajjintefqu ħafna flus f'ħafna fix u ħafna avvenimenti f'ġimgħa, mentri dawk aħjar marru bħala inċentiv fil-producers lokali. Kif twieġeb għal din? Dan huwa investiment. Investiment fl-industrija tal-films tagħna li tant hija tant għal-qalbna. Il-Malta Film Week mhijiex hija awareness, mhux biss awareness, imma hija policy forum. Hija pjattaforma fejn aħna se nitkellmu fuq il-viżjoni tagħna għaż minn li ġej. Se jkonna master classes minn lokali u barranin, minn producers lokali u diretturi wkoll Maltin u barranin, qed naraw entitajiet bħal Malta Enterprise, qed naraw entitajiet bħal Jobs Plus. Jingħaqdu flimkien taħt saqaf wieħed il-Malta Film Week li jinbgħat se twassal għal Malta Film Awards li ta' min jgħid il-Malta Film Awards hija. Il-pajjiżna għall-ewwel darba qed jagħti rikonoxximent uffiċjali. Il-dak kollha li ħadmu fil-films u televiżjoni. Il-li x'aħna konna l-unika pajjiż li m'għandniex film awards.
U ta' min jgħid, kull min illum jista' jirba. Imma kien hemm tentattiv fil-passat li kien hemm tentattiv fil-passat li fil-passat riċenti li jkun hemm il-Valletta Cinema Film Festival. Imma dan mhuwiex Film Festival, dan huwa Film Awards. Dan hija qed nirrikonoxxu l-istorja ta' suċċess. All-ewwel mit-sena tagħna. Fi kull min, u ta' min jgħid kien hemm 80 producer li parteċipaw, ta' min jgħid li kien hemm 72 applications li parteċipaw. Jifieri kellna l-maġġoranza li parteċipaw u jiena I'm looking forward. U qed tisserħilna rasna li dan mhuwiex biss avveniment ta' PR imma huwa investiment. Se naraw abza, se naraw ritorn fil-futur. Dan huwa investiment li qed nagħmlu, u inti you get value for money. Għax dan isek qed tgħid, know the price of everything and the value of nothing. Iva inti il-value of money tiegħek, jiġifieri għandna bżonnu u għalhekk aħna qed ninvestu fl-industrija tal-films, mhux biss billi niltaqgħu ma' producers barranin. Imma l-lum għan iċċelebraw l-istoria tagħna. Li tant aħna hija kburin. Hija storja ta' suċċess minn ġenerazzjoni għal oħra. Ningrazzjak jew. Min qed tismana nistiednu jiena qatt magħna minn Monday 24th of January sa' Sibt 29th of January fejn ħan nitkellmu kif l-industrija tal-films illum hija hi u fejn iridu morru għadha biha. U dan huwa il-messaġġ anke li l-Università tingħaqad miegħek, l-Università ta' Malta, għalhekk qed nagħmlu dal-programm propju llum f'dawn it-tip ta' ċirkustanzi u avvenimenti li se tkunu qegħdin tippresedu. Grazzi Johan. Tuxkun seżijek Mario li il-punt tal-fix-fix hu, però ngħidu jien vera nħobbhom il-films, part and parcel tad-dinja tal-films, ġifieri għall-aħħar ma jkunx hemm fix-fix fid-dinja tal-films biex iktar f'Kanja u Venezja. Allaħar ma jkollok it-tapet l-aħmar rajna x'ġara le bil-pandemija, kulħadd trid joqgħod lura allaħar, jiġifieri il-fix-fix fih innifsu għandu dak il-valur. L-industrija għandha ċertu glamour il-problema tal- problema u koll waħda minn li faċċa l-industrija hija li people want to join because of the glamour. They don't understand the hard work behind it. Però biex inżid ta' mali kontu qed tgħidu fuq jekk il-film Malti tmurx taraħax fil-Malti, dik veru tirritani. Waħda mid-domandi li dejjem saqsu, imma kif irnexxilkom iġibu l-Harvey Keitel u l-Malcolm McDowell? Sempliċi jekk inti tkun kapaċi tagħmel xogħol kapaċi tikteb, tattira lil kulħadd u mhux veru kif jgħidu għax ħallastu l-flus. Lebda t-tur ma jpoġġi jismu. Mx għax tħallas. Għax tħallsu. Għax dawna għandhom ego gbir daqs il-binja. Aħna rridu assoċja roħu mal-kumpanija tagħkom. Li ntkun taħdu taħt il-kumpanija. Li ma. Juggernaut. X'ħajru jiġi magħkom? L-ewwel ma jkollok dan l-iskript, jekk m'għandek skript tajjeb. Inti biex tiġi pattur hemm proċess sħiħ. Inti tibgħat l-iskript l-aġenzija tiegħu, l-aġenzija turih l-ċertu readers li kollhom ingaġġati magħhom, ir-reader jgħid isma' dan approvawh jaqraħ l-aġent, jgħid di tajjeb għall-karriera tal-attur li narrappreżenta u mbagħad jgħaddih lill-attur. L-attur jaqraħ u jiddeċidi jekk irid jaħdem miegħek jew le. Forsi ġan iktar interessanti allura għalfej intom mortu għal dawk iż-żewġ atturi. Aħna x'rajtu fihom. Okej, aħna inti fl-aħħar mill-aħħar kultura u business. Aħna kienna sales agent li diġà kien abbinat ma da u sempliċement immorna għal dawk l-atturi għax uqal. Fl-algorithms ta' ħafna mill-streaming services immorru għal films ta' Quentin Tarantino. Harvey Keitel qiegħed f'ħafna minn dawk il-films, mela jekk xi ħadd tifittex Tarantino ħajitla tagħkom. Mela hawnhekk qegħdin naraw is-sen tal-big data, anke l-analiżi ta' kif tlaqqa persuna ma' produzzjoni. Interessanti. L-ewwel darba. Wej kif inti kulħadd jaħseb l-idea falsa li inti meta tagħmel film hija xi ħadd waħdu ispirat minn ma nafx fejn ipoġġa. It's a collaborative process jibqa' sejjer sa l-ekonomija tagħha inti biex tbijaw. It-title in-nifsu tagħna ma kienx Blood on the Crown. Kien Just Noise. Ħalli naqbdu fuq din il-ħaġa. Just Noise, dik intkom ġibtuha minn xi rapport
ta' kummissjoni tal-gvern ingliżi smaqalu, o da' maġera xe speċjalità da' kien hawn erba' min-nisi għajtu. Jiġifieri imbagħad finalment b'mod ironiku għax meta jmutu n-nies, it's not just noise, però mbagħad wassalkom biex tibdlu it-titlu u fil-industrija tal-films kif jista' jgħid Karsten. Din tiġri ħafna hux veru, ġifieri anke ġieli film fl-Amerika joħroġ taħt titlu mod u f'naħa tal-Ewropa joħroġ taħt titlu mod ieħor. U tiġri f'kull forma tal-arti fil-verità anke fuq album ta' diskin naħseb minn minna forsi għandu hekk ċertu partikolari tal jsegwu ċertu artisti partikolari jaf li l-ewwel kien jismu hekk, mbagħad kien jismu hekk, mbagħad ktieb ħareġ fi semmi. Pereżempju il-film l-aħħar produzzjoni ta' Joan of Arc. Fl-Europa ħareġ bħala Joan of Arc, però l-Amerika ħareġ bħala The Messenger. Dak elementi differenti, ħana l-għalxiex. Però intkom iddeċidejtu illi minn Just Noise tmorru għal Blood on the Ground. Il-distributur tagħna fl-Amerika għalinna il-poplu Amerikan mhux joqgħod jistenna Just Noise ma tfisser xejn għalihom, mhux se jistenna l-aħħar tal-film biex jara x'kien qed tfisser. Għalih Blood on the Ground. Dem ħajattira u Crown għax kien hemm The Crown fuq Netflix. It's a scientific term li iktar milli da. L-għażla tagħna hija just noise. Qed issemmu s-suq Amerikan. Jiġifieri bħal fil-wieħed uxin tajja nar jibda jintwela fis-sinema. Immu diġà ħareġ l-Amerika u l-Kanada. X'qed tuna naqra il-network internazzjonali tagħkom. U l-film bħalissa l-ewnet intlaqat mill-pandemija b'mod eżaġerat. Inna sentej inna sentej biex noħorġu Malta. Is-sinema ħafna minnhom kienu magħluqin. Il-film s'issa mbieħ Franza, Skandinavja, Middle East. Izrael u intwera fuq streaming services l-Amerika u l-Kanada. U deċidejna li noħorġu ħon streaming services Amazon Prime għas sempliċi raġuni li id-distributur għal isma jekk nibqa' nistennew il-pandemija biex forsi noħorġu ġo cinema. Ma ħajħroċ għadda l-film. U l-istess ħin ukoll fi żmien il-COVID l-streaming services florixxew ġvira kemm għalqu teatri kien hemm domanda qawwija b'hekk kienet opportunità wkoll fost l-iżvintura tal-pandemija. Jiena naqbib difatti l-ewwel darba li l-ewwel meta ħriġni fl-Amerika biex insit fuq l-ETI ġan huwa li l-Apple trailers, għadak ovvjament jamlu il-films xħajkuna ħirġin, kif, on the third day li t-fajna ġi l-lonċat il-trailer taħna fuq l-Apple trailers, il-film taħna ġi klassifikat mal-ħdax il-post mill-ewwel, ġbi kienet sorpriza li jina li għetnaraw film Malti. Ma film Malti li rakkonta storja ta' Malta. Storja Maltija li qed jikkompeti ma' film stħal bħal Fast and Furious kien hemm niftakar mena. Id-dinja ta' superheroes. Karsten, inti fil-riċerka tiegħek dwar l-industrija tal-films f'Malta, qishekk taqsam ma' fit-tliet fażijiet. Għandek il-fażi bikrija, il-fażi ta' żvilupp. U illum qed tajt li qegħdin f'konsolidament. Jiġifieri tispjegana ftit din il- Basikament kif taf għax fil-fatt kienet idea sabiħa minn ħati hekk propju stedina biex nifoka ftit fuq il-politika fis-sens ta' policies. Imma anke fis-sens ta' politika ta' speċi l-andament fl-aħħar sena kif qal il-kummissarju qabel Johan Grek. Dis-sena speċi nistgħu ngħidu ċelebraw 100 sena. Ta' films prodotti f'Malta u jekk wieħed irid għax f'dawn l-affarijiet biex wieħed kif hemm il-craft ta' kif tagħmel xogħol kreattiv artistiku anke biex tikteb biċċa riċerka tittaqsamha b'ċertu mod. U wieħed jista' jgħid iva, jew kellek l-ewwel snin, minn snin 20 sa snin 50 fil-verità, ftit ħettend miss, min beda jskopri l-Malta mħabbara ptiet tal-Imperu, propju dak iż-żmien tal-Imperu Ingliż f'Malta, u kien hemm numru ta' opportunitajiet li bdew jinfetħu ma' affarijiet żgħar. Però kien hemm ċertu promessa ta' xi ta' jiġri, mentri minn wara l-gwerra law, kien hemm daqs iktar ħsieb
għaliex ċertu affarijiet jisu b'dew jaqgħu f'posthom. Jiena minn dak li fimt minn ftit riċerka li għamilt, mbagħad anke aħna stess konna ddiskutejna għaliex hemm din il-pubblikazzjoni propju li inti qed tikkura qed tħossib illi ħa naraw dal-waqt fil-fatt. Għandek speċi l-ewwel fażi snin 50 sa snin 70 li nafu li kien iż-żmien ta' qabel waqt u wara l-indipendenza ta' Malta, b'ċertu investimenti li bdew isiru iktar strateġiċi, jrid jfosslu oħrajn li ħaġa li kienet laqtitni kienet l-Aids to Industry Scheme tal-Gvern Ingliż fl-aħħar 5 snin ta' ġifidejjem l-inċentiv finanzjarju, inċentiv finanzjarju. Li però ġobin ħafna dak li qal il-Kummissarju Johann Grech qabel li jrid ikun inċentiv. Ma jistax ikun kollox, l-inċentiv huwa proprju dak. Il-inti qed tinċentivizza li ħadd ieħor imbagħad jibqa' miexi fil-linja tiegħu. Il-fażi ta' snin 80 sa l-qalba tal-millenju kienet partikolarissima. Żviluppi sejħilha żviluppi kien hawn żviluppi eċċellenti. Anke kellek karattri kbar, karattri żgħar, nies minn barra, nies minn Malta, politiċi, illi b'xi mod dew jifhmu iktar, eżem emblematiku forsi kien żmien kien il-film ta' Robin Williams ta' Popeye. Mbagħad ġara mill-set kien ħajjitwaqgħa jew le jinżamm. U l-imbattrazzjoni. Ħafna aneddoti marbutin madwaru u anke ċertu fallimenti mbagħad li ġraw fil-manager ta' dak is-sit. Il-ġurata forsi jirnexxu li ħaj oħra nararon xi ħaġa. Ngħid biex inżid xi ħaġa fuq li qed tgħid inti u jagħmel ħafna sens jekk immorru lura bejn il-50 u s-sebgħinijiet kien hawn ħafna iktar kumpaniji dak iż-żmien sewwa teatrali. Li għamlu teatrin, flantijin, missiri kallu il-kumpanija tijaw. U koll, going back, ġifiri dak iż-żmien, kien għamlu sewa teatrin u sewa films. Għaliex, kelli kollhom is-super, jgħidu jikreaw bil-limitazzjonijiet tagħhom. Ġifieri d-dilettanti dejjem kien hawn dilettanti. Però llum qegħdin noħdu għal. Imma mbagħad kellek meta l-fażi ta' meta daħal il-video, naqas ħafna għaliex għax il-video qatel beda joqtol iċ-ċinema. Allora biex tiġi tattrezza ruħek biex tagħmel film fit-teatru anke ċina għamlet żmien. Però kien hemm ħafna produtturi Maltin ewlien fosthom Lombardi li investa ħafna f'dawn it-tip ta' videos Maltin fit-tmienijiet għax kien hemm di tranzizzjoni tat-televiżjoni. Aħna anke nitkellmu fuq it-tankijiet tal-ilma u l-infrastruttura loġistika li hemm. Nitkellmu fuqha, però issa fuq il-linja għandi l-kritiku tal-films Mario Azzopardi. Mario, grazzi li qed magħna dal-għodu sifilgħodu. Insemmilkom. Mario. Interessanti ħafna x'fatt smagħkom il-bidu. Mario jgħidu li l-politika tidħol f'kollox. Mela allura tidħol fil-films ukoll. Mhux hekk? Jien naħseb li il-maġġoranza tal-films għasuma mhumiex politikalment neutrali, anzi hemm ħafna politika fihom u ma naħsibx li hija xi ħaġa tissa. Naħseb li nistgħu nmorru lura għall-famuża kwotazzjoni ta' Lenin fl-1922 meta l-Kummissarju tal-Edukazzjoni ta' dak iż-żmien qallu li jekk iridu mmexxu il-politika tagħna iċ-ċinema trid tgħinha. U minn dakinhar l-hawn naħseb li ħafna politiċi magħrufin użaw iċ-ċinema biex iwasslu il-messaġġ politiku tagħhom. Sija jekk kien Hitler, sija jekk kien Roosevelt. U naħseb jiena għadna sal-lum. Anke jekk taqbad film li ħareġ issa, Spider-Man No Way Home, hemm ukoll element politiku. Mario, how have ek ftit għandi l-producers ta' Blood on the Crown li huwa film politiku, intkom bħala producers. Kelkom f'moħħkom jew għandkom f'moħħkom li twasslu l-nies biex jappoġġjaw ideoloġija politika aktar minn oħrajn jew kif? Għandkom ħsieb politiku fis-sens politiku with a big P? Jien personalment provajt kemm jista' jkun inkun neutrali, nirrakonta l-istejjer tan-nies minn xi xaddew. Bajis hemm. Ovvja. Kontra l-Ingliżi jgħin ngħidu ċara. Jiena iwa, naħsibx imma li l-film nipprova nkun daqshekk, fil-fatt jienka minn spara li minn spara ma nikkundannax. Jiena li nara kellek żgħażagħ ta' 20 sena mitfuqajn hemmhekk
kolla post-traumatic stress disorder għax kellhom kif ġew mwalla u l-gwerra dinija, u tefawhom, u tefawhom imexxu, imexxu rawixta li żballa li hija kien li ma tefawx il-reġiment Malti biex iwaqqaf ir-rawixta. Mela sewwa jien qed Ingliż qed imbagħati minn psychological traumas li għandi. Tfajtni hemmhekk x'għad qed jitkellimni bl-arbi u jgħajjat għax għalihom il-Malti kien arbi, qed jgħajjat u jgħajjarni, mhux ovvja li ħad tisparalu. L-isballa li hija mekkin ma nikkundannax il dak. Mela hawnhekk Mario qed tisma l-interpretazzjoni storika ta' bejn soldat Ingliż u protestant protest wieħed qed jipprotesta Malti u ġara li ġara għax ġara d-dem. Jifier din hija l-interpretazzjoni u bħal din huma il-films kollha u x'hekk. Ejnegu mhux kollha, imma l-maġġoranza assoluta ħafna. Illi għandhom messaġġ politiku u għal ħares ma kienx hekk. Illa għaliex speċjalment meta ma kienniex il-medja soċjali li għandna llum, il-film kien l-iktar arti jiniet li għadha l-iktar waħda wkoll avvolja bil-medja soċjali b'kollox, illi influenzat. Influenzat fi żmien il-gwerra, it-tieni gwerra biex il-poplu jingħaqad u joħodha kontra n-Nażiżmu. Intużat meta kien hemm għenedowek, ma tax kien storikalment ma tgħidx idea tajba l-Amerika li daħlu fil-gwerra tal-Vjetnam, kienet importanti li il-films iwaslu l-messaġġ ta' kemm qed jiġu soldati Amerikani lura f'dik il-kundizzjoni wara l-gwerra tal-Vjetnam. Għenedowek finija l-idea tal-famużi kitchen dramas tal-50s biex juru l-ħaddiema fl-imastat edin jiexu. Mux il-films bdew Look in Anger u dawn it-tip ta' films illi bdew waslu il-messaġġ għara fl-imastat il-ħaddiema edin jiexu u li jemżon isir riformi biex il-ħaddiema jkollhom aktar. U dan iwassal għal mobilizzazzjoni soċjali għal bidla fil-ħsieb tas-soċjetà film kapaċi għal rewixta jew bidla jew kważi sfiduċja fl-amministrazzjoni governattiva tal-pajjiż. Iqajmu, għaliex il-film, ma ma nixtejt il-film biss flimkien ma l-forum kolla tal-arti, il-letteratura, il-teatru, iqajmu umma il-vuċi, l-għonet umma il-riflessjoni ta' soċjetà miex xini għaddeja dak iż-żmien. Umma il-vuċi biex iwaslu l-autoritajiet biex jaraw sa' jagħmlu. Mhux il-film kien illi beda jdaħħal l-idea illi persuni omosessuali mannix imwarbu għom. Isma, fil-sinema, kienet ila għaddeja l-kampanja mill-1970, ta' bil-film Sunday Bloody Sunday. Mbagħad, ovvjament, ġew films bħal Philadelphia, ktar reċenti, The Kids Are Alright, mhux huma bdew daħlu dawn il-kunċetti. U daħlu il-mentalità illi m'għandna niddiskardjaw il-ħadd. Mhux is-sinema ovvjament Amerikana għax il-kwistjoni tal-persuni għax għandhom karnaġġjon skur allura nwarbuhom għadu kif mit Sidney Poitier. Ifhimni li taħdem film bħal In the Heat of the Night fl-1967 taf kemm huwa diffiċli u tibda mbagħad trawwem l-idea li ifhimni dawn ukoll għandhom drittijiet bħal ma għandhom ikun. Jiġifieri il-film huwa sfida l-status quo. Huwa sfida. Però l-status quo kif bdejt inti mill-Lenin u nistgħu ngħidu wkoll anke għaċ-Ċina ċittà ġol l-Italja twaffqet minn Benito Mussolini. L-status quo jużaw wkoll iċ-ċinema. Iva, jużaw. Jiġifieri għandek taħlita ta' influwenzi hemmhekk konfliġenti. Imma jekk ħanibqgħu fuq Ġizmiller ta' Mussolini, mux wara għanzi waqt it-tieni gwara dinija, il-neorealizmu taljan. Rossellini u De Sica u da, mux huma bdew juru fl-imastat l-Italja spiċċat. Ġifieri, il-sinema, il-politiku kien hemm politiċi li jużaw is-sinema biex jimbottaw il-politika tagħhom. Imma fortunatament kien hemm artisti, diretturi illi kellhom il-koraġġ illi jisfidaw l-status quo. U naħseb illi jekk naqdu l-istorja kollha taċ-ċinema, il-ċinema ħafna drabi
hija assoċjata aktar ma' xelluk mill-li nkella mal-lebi. Mario, interessanti din. Mario, bunġu Karstina, sellimlek. Ċaċ nsaqsik, l-impatt fuq udjenzi Maltin, ma' nax mill-esperienza tijak minn dak li tiftakar. Ek kien hemm xi films partikolari, Mario bidi jitkellem anki, ma' xrotom bisawek bidi jitkellem suċi fuq film jista' xi wassal għal-rewwixta, l-rivoluzzjoni biex naqdu ftit l-argumenti kollha li ngħidulhom. Kien hemm films li ħallew impatti partikolari fuq udjenzi Maltin, mhux li waslu għar-rewwixta, imma li staw skoss l-kuxjenza nazzjonali ħanajtek. Jiddejt li kienaw films illi taw skoss u ġelu kif tiġa għamilt referenzi. Ovvjament, aħna nqas għandna ferman qas problemi minn pajjiżi bħall-Amerika, ma tinsiex li l-istat għandu arma fidejh taċ-ċensura. Fil-fatt, waħda mill-ikbar problemi illi l-industrija tal-films tiffaċċja hija per eżempju ċensura, per eżempju fiċ-Ċina. Ċina, per eżempju, ma ħallux jekk jista' jkun films ta' supereroj jitlu. Għala għaliex ma jridux din l-idea illi n-nies l-individwu jieħdu. Issa fir-realtà films ta' supereroj deep down dejjem l-istess formula. It-tajjeb jirba' fuq il-ħażin. Imma tittara kif it-tajjeb qed jirba' fuq il-ħażin. U dinha tinkwetu. Qed tinnota r-Russja tħallihom il-films jitlu, per eżempju. Kważi mad-dinja kollha sfortunatament Malta għadna dis-sistema illi l-gvern jattarhom in-nies li jikklassifika m'għandix it-tajjeb. Mario, il-film Blood on the Crown essenzjalment kellu joħroġ fis-sena meta Malta kienet qed tiċċelebra il-mit-sena tal-twaqqif tal-Parlament f'Malta. Ġifieri imma minħabba l-COVID kellhom jippospon. Kellu joħroġ fl-2019 oriġinali għalhekk. Eżatt, sena tas-7 Ġunju. Ġifieri il-film qisu kummentarju ta' dak li qed jiġri fid-dinja dak iż-żmien jew b'tifkira tagħha. Inti tajt ukoll illi fuq dan l-istess binarju il-films ta' James Bond meta tarhom tibda tara kif imxiet il-politika globali mill-films ta' James Bond, mill-Cold War, għal-Afganistan, u ġveru? Iva, jekk inti tara il-films ta' settinijiet, u ma dejjem, il-films ta' James Bond dejjem kienu b'saħħithom meta fil-politika internazzjonali kont tista' tidentifika min huwa l-għadu tiegħek. Per eżempju, meta inti kellek fis-snin 60, kienet ċara minn għal-għadu tal-ponent, għax ovvjament jirrapprezenta l-dinja tal-politika tal-ponent li hija r-Russja. U jekk mhux attak dirett frontali fuq ir-Russja, użaw l-Aġenzija Spectre li ma kienet ċejħ lief referenza għall-Patt ta' Varsavja, jiġifieri għall-pajjiżi li huma taħt is-satellita ta' l-Unjoni Sovjetika ta' kizmin. Jekk tara il-films kollha sal-1978 l-attakk huwa dejjem fuq ir-Russja. Meta jisna ir-Russja m'għadix biex ngħidlek jew aħjar l-Unjoni Sovjetika. L-Unjoni Sovjetika meta bdiet tikkrolla, fil-fatt imbaddejna l-attakk huwa fuq, per eżempju, fil-film License to Kill, illi il-dawk ta' droga. Kellek anka per eżempju films illi meta l-Unjoni Sovjetika m'għadix daqstanti għal-għadu tagħna, bdejna naħdmu magħhom għandek Spy Who Loved Me, James Bond qed jaħdem ma' aġenta tar-Russja. Meta inti mbagħad kellek il-profil it-tixrid tal-armi wara l-waqgħa tal-Unjoni Sovjetika, kellek pereżempju film bħal GoldenEye, fejn inti issa għandek is-serq ta' armamenti li huma tal-ex Unjoni Sovjetika. Eħe, kollu għaddej, jekk inti taqbad il-films kollha ta' James Bond, inti tista' tasal konklużjoni il-politika internazzjonali. Mela, kummentarju dwar. Mario, hawnhekk l-aħħar domanda, hawnhekk għandek żewġ producers illi b'kuraġġ kbir għax f'Malta trid ħafna iktar kuraġġ minħabba ċ-ċokon tal-pajjiż is-suq limitat, però illum nesportaw il-film ukoll. Kif tħares lejn l-industrija tal-films għall-investituri Maltin, għal dawk li jieħdu r-riskju Maltin?
Jina lija il-proġett Blood on the Crown għandu jkun il-formula ta' suċċess għal-futur. Ma naħsibx jekk aħna rridu naħdmu prodott, waħda għanija rridu nitlu għalih bis-serjetà u mhux kollox jgħaddi. U naħseb Blood on the Crown huwa l-ewwel film fejn daħlu fid-dettas malkom tejdu, Jean-Pierre Magro u anka Aaron u nsellmilhom, li anka fil-buttuni, daħlu u dan, ekk irridu jkunu. It-tieni ħaġa jekk irridu l-film Malti imur barra minn Malta fis-suq internazzjonali, naħseb din l-idea illi kollok taħlita ta' atturi Maltin flimkien ma' atturi barranin u anka mhux atturi biss għax inti l-film mhux magħmul minn dak li jidhru quddiem il-kamera, imma anke dak li huma wara l-kamera, ikollok din taħlita dir-riċetta ta' bejn Maltin u barranin tgħin il-Maltin biex ikomplu jikbru fil-ħila artistika tagħhom. Imma tajjeb ukoll għaliex barra minn Malta għadna m'għandniex ismijiet illi nistgħu nbiegħu film. Film jinbieħ fuq l-atturi illi inti għandek. Okej, jekk inti m'għandekx atturi illi jġibu l-isem, u jien għalija l-koraġġ kbir ta' Aaron flimkien ma' Jean-Pierre u naf li kien hemm Peja u oħrajn ġbieru wara dan il-film u tajb li nsemmu li kien hemm ukoll is-sem ta' l-Kunsill Malti għall-Arti ukoll bħala co-producers ma' f'din il-produzzjoni, tajjeb li inti tmur bihaw bl-ismijiet ta' atturi li l-barranin tiġà jafu bihom b'hekk jinbih film. Nirringrazzjak Mario. Nirringrazzjak Mario, grazzi li kont magħna dal-għodu. Krim ta' kuraġġ, però x'kienu t-tluja t-tlajaw l-inżul waqt il-produzzjoni, waqt il-film l-film jar u l-edit jar ta' dil-produzzjoni? L-ikbar tlaja li kanna kienet l-environment li għanna madwarna Malta għaliex illum il-ġurnata meta tiffilm ja' film tal-epoka, ħlif Tower Cranes ma tarax, ħlif Binioli ma tarax, jew Soras, ħsejjes. Bini, kollu għaddej. Titħol fi spejjeż iktar ovvjament għax titagħmel post jew inkella titqabbad l-art department fejn jiksi jew jagħti elementi li ma tistax neħħihom. U kellna pereżempju waħda mix-xeni li ħadna pjaċir ukoll nagħmluha li rġgħajna rrikrejajna il-fish market li hemm quddiem Victoria Gate, xi ħaġa li ridna nagħtuha il-barrani mhux ħajprezza, imma Malti li ħajara iktar għamilni għall-Maltin għaliex kif jara jgħid il-laħwa din hija xena kif kien il-fish market dak iż-żmien. Għadnejhom ir-ritratti li kellna. Eżgur, eżgur, eżgur. Robilt u reconstruction. Ġena minn reconstruction bil-bastimenti fil-port, ġifieri, waħda mix-xeni li kellna wkoll tal-belt kienet li l-kopla meta sanza x'kien jisimha dik il-knisja x'hemmhekk hemm żewġ knejjes. Talies? Knisja Talies hemm isfel? Le, mhux Talies, għaliex xena minnhom li inti tkunet tara minnaħa ta' Manuel Island tal-Fej tal-Anglikani. Fej tal-Anglikani. Tal-Karmnu. Kelkom tneħħu l-kopla. Neħħu l-kopla. U nħallu l-kabnar ovvjament li ħara xejn il-kabnar. U dan isir ovvjament bil-digital edit. Naħħajna l-gżira. Grafik. Ekku, naħdaf bidna san Forti Manuel. Ok, neħu, kena neħu l-gżira kompletament. Gżira u bil-erja ta' naħta. Ta' raġ, virjem, long shot fej tider bil-ħaxix kif kienet. Kem ta' għamma di sa' biħa għalix, ħafna u jgħu bil-kompjuter neħħajnija, imma il-riċerka, imma ħafna affarijiet wara, ja, mux ħat neħħja ġasta. Karsten, il-riċerka, kem hija punt kruċjali fil-tfassil, kem tal-iskript, u kif edin najdu għan katta xenografija. Nlaqatni dal-punt kif laqat il-Mario qabel biex il-dettal li titħol fih meta jkollok film ta' da tip, u nafu kemm huma popolari, mhux xi ħaġa reċenti, ġifieri ħafna nies anke Malta meta jaraw offert online jew serje televiżivi Italjani jew Ingliżi għamur fuq it-tradizzjonali. Hemm ċertu ġibda lej films tal-epoka. Issa jistakunu films li morru għal żminijiet bibliċi u ma li huma, jew affarijiet forsi għal żmien Vittorjan, pereżempju. U għandhom dik ċertu fascinu. U jekk inti forsi tara film u ta' film ġibet fis-snin 50 jew 60 Hollywood u kulħadd jisodik hemm ħareġ minn ġo s-salon u taċċetta għal dak it-tip ta' film li hu kollox ileq, kollox perfett, taċċetta ħalli kien dak it-tip ta' film tal-glamour, tal-bener,
50-60 senilu. Imma l-lum taf li t-tistenna il-trap, il-ħmieċ, il-ħtuħ tal-il-bisi u hemm ħafna riċerk hemm, għax l-issi bilanċ naħseb jiena interessanti bej. Tipprova tara kif kien dak iż-żmien bir-riċerka li għandna bl-istoriċi, bin-nisva, bl-arkeoloġi, eċetera, eċetera. Imma fl-istess ħin dik dejjem titħolle li trid tibqa' in touch ma' sensittività tal-udjenza tal-lum. Ġifieri anke jekk forsi żmien storiku nafu li kien b'mod partikolari, hemm ħafna films li pereżempju jitlu ċertu karattri li ċertu storiċi jiddibattu imma veru kien hemm daqshekk karattri mill-Karibew pereżempju, veru kien daqshekk karattri suwed. Aħna skoprejna pereżempju li s-suldati f'Malta kienu jtuhom il-kokaina. Kull nhar ta' ġimgħa. Dik kienet il-raġuni x'kienet? Biex ikunu ħaj? Le, għax daw kien ikollhom post-traumatic stress disorder u dak iż-żmien inti tieħu l-kokaina kont trattament tiegħek, jiġri inti kull nhar ta' ġimgħa tmur u tieħu il- U di tidher fil-film jiġifieri jidher it-trap l-abjad. Di tidher, mhux eżatt, ma we give a hint to it. U rigward jekk is-sensittività tal-udjenzi llum li kienet problema. Kien hemm min jaħseb l-ħadd fajnija hekk ġiet sempliċement biex nuruha, però sibna anke r-riklamar il-flyers li kienu jkun hemm waħlin mal-forti biex inti ma tinsix kull nhar ta' ġimgħa tmur tixbor. Issa ħa nsaqsikom mill-lat tekniku sewwa, kull min kellu x'jaqsam mal-produzzjoni Blood on the Crown. Dawn tħallsu jew kellkom ukoll il-volontiera? Le, kulħadd ħallas. Le, għaxan għad l-impressjoni Malta li kollu xitla l-akbar glorja tal-Repubblika. Sifiri, għandkom budget, tridu taraw minn fensa tħallsu, tridu taraw minn fensa tdaħlu l-flus. L-unika li ma tħallasni xaħna. Il-producers. Serja ta' kolla. Mela l-iskarpa nżarbu nimqattaj kollu. Għalix, aħna emminna fil-prodott, emminna li għanna nwaslu xi ħaġa li nistgħu waslu barra minn xtutna u trid tagħmel sakrifiċċji biex tagħmilhom. Ma tasalx fejn biex wassal prodott ħella just isma' I'm on behind the desk and I cash money and I get money. Jiena meta dħalt fil-proġett. Jiġifieri għalikom din hija business endeavor oħra jew inkella creative endeavor. U proġett kreattiv jew huwa proġett ta' negozju, jew taħlita ta' tnej. Taħlita ta' tnej ma jistax ikollok. Jekk kien ħadd mur għal-lat kreattiv minn tix ħadd tasal barra minn Malta. U minn tix ħadd tasal biex iġib dawk l-atturi, dik il-verità. Jekk ara meta jintħalt fil-proġett u kienu qalu li isma' daqshekk biex tikteb l-iskript, daqshekk biex no, dak il-flus ħanpoġġihom quddiem il-kamera. Nippreferi għandi business card u ngħid isma' jien għamilt film Malti ma' Harvey Keitel u għamel kemm iktawil. Jiġri x'jiġri, jien qed fil-biografija tagħhom illum il-ġurnata. L-argument kien jew aħna ħanippruvaw nagħmlu u nitfgħu kollox li l-film ma kienx jiswa ħafna, però llum jekk tarah kull min jaraħ kolla jtina il-listaħ sewa 5 miljoni, da sewa 6 miljoni, 8 miljoni, kollek jajdunna. Aħna dik kienet l-intenzjoni. Għan itfa kull mandi in front of the camera. Dak kien l-importanti. Għalix il-budget dejjem huwa limitat għal dak. Ma dak kien investiment, għax dak il-film itik possibilità biex issa tagħmel ieħor. Karsten, l-edukazzjoni li għanna fl-MCAST u l-Università jixtu iktar attenzjoni fuq il-teknika u l-produzzjoni jew inkella jgħatu iktar formazzjoni holistika li xkif għedin naraw fim titkun anka accounting kważi. Mario, nammetti ma n-operax f'dawk l-ambiti law l-Università u għas l-MCAST, pero minn dak li naf minn kollegi, minn dak li nsegwi, hemm skola li matul dal-axar snin għafset ħafna fuq l-apprezzament. Unna sabdik vera importanti għax mhux kulħadd ħajsir attur, mhux kulħadd ħajsir producer jew direttur, għandek bżonn trawwel l-udjenzi. Kif għandekx udjenzi ħadd maħi. Importanti ħafna jkollok il-kritiċi. Minnha kritiċi reali, aħna f'Malta għandna problema fl-ambitu tal-arti. Dejjem kont ngħidha, inti ġeneralment għandek is-circle tiegħek, tikteb xi ħaġa jew tagħmel play u tas-circle tiegħek i proset kemm hi tajba, ma dik ma tgħallim xejn. Inti trid kritiku li ħajara il-proġett tiegħek u ħajtik. U ħajatik xi ħaġa biex għalli għażenti t-istimulak. Kritu kostruttiv, għax kritiċi fuq il-social media. L-istess ħaġa nisma fil-qasam tal-publikazzjonijiet tal-kodba, tal-teatru u tal-films. Għandek il-ħbib tal-ħbib, dak għandna ħbib, minna dawk li jgħamil dak u kollu ħażin, li jgħamil jgħin u kollu tajjeb. Li konsensi li kumbet fuq il-level, li nasab
kienet wara mistoqsija tiegħek il-livell prattiku, naħseb hemm ħafna bħal ħafna smoħra tat-taħriġ tal-edukazzjoni kif taf inti xi d-dinja tiegħek ukoll Mario. Li għandek it-transferability of skills. Ħafna nies jibdew forsi fid-dinja tat-teatru, jew jibdew fid-dinja tal-kidba. Mbagħad jindunaw illi fil-verità ħaġa twassal għall-oħra tista' tinterpreta l-skill set tiegħek il-ħiliet li jkollok verżjonijiet differenti kif rajna anke films oħra reċenti. Maltin, per eżempju, bħal rajt it-trailer, għax nammetti meta kien ħareġ kont immissjajtu s-srieb reġaw Velenuzi. Sen kunu din nitkellmu dwar s-srieb reġaw saru Velenuzi, għanna l-producer. Għanna l-producer. Għanna trailer tant għanna l-producer. Għanna l-producer. Għanna mit-teatru, mill-kidba, mill-iskola, mill-edukazzjoni, għax huma l-lema. Li tinduna li saċ uħan ikwalifika dak li qed ngħid però fil-qosor, hemm ħafna trawim li jsir għax inti tpoġġi lilek innifsek. Emmek, issir taf in-nies, taħdem tmur tistudi tagħmel is-sagrifiċċju bis-support tal-komunità tiegħek li tkun familja jew l-iskola wkoll. Mill-banda l-oħra nifhem ukoll hemm ċertu momenti li jekk tipprofessjonalizza mbagħad ma tistax tibqa' tilgħab titlaw vera titħol fiha bis-serjetà. Aħna għandna problema f'Malta, it's the holistic approach. Alright, tagħmel l-edukazzjoni. Mara li ħareġ x'ġara. Inti tagħmel ġeneralment niltaqa' ma' ħafna żgħar u hekk jibdew sejrin, pereżempju, alright, jiena għamilt film. Imma mbagħad sakemm inti tiġi biex tagħmel il-film liħor. Kemm dam żmien, kemm għadda żmien? U dik hija problema jekk inti tikteb u mhux qed tikteb kuljum. Kif inti writing first of all is a craft. Mela jiena nista' l-università se talmek a craft. Can't make you into an artist, tiġi bi żmien. Hitchcock għamel 22 film qabel ma sar Hitchcock. Aħna mannix dak il-vantaġġ. Allura jien meta ngħid dak il-volum ukoll. Mannix holistic approach għax inti trid ikollok jekk veru hemm viżjoni li aħna rridu nikkrejaw filmmakers, irid ikollok kif għandhom il-Ġermanja pereżempju, jikkrejaw programmi tat-television biex qabdu nies li huma out of a job or in between jobs biex jibqgħu jitrejnjaw their skills. Kien hemm kontinuità importanti. Meta l-ħin huwa l-10 u 6 minuti infakkarkom li dan huwa l-programm agora hawnhekk fuq l-istazzjon Campus FM miegħi fl-istudio għandi l-Dr. Karsten Xwiereb u l-producers Aaron Briffa u Jean-Pierre Magro tal-film Blood on the Crown qegħdin niddiskutu dwar il-politika fuq it-tertu għanfakkarkom li intkom tistaw tagħmlu kuntatt magħna kemm billi anke mhux biss tisimgħuna fuq ir-radju ma taraw l-streaming live fuq il-Facebook page tad-Dipartiment tal-Public Policy u ta' Campus FM u tistgħu iċċemplulna fuq 23 08 9 2 3 4 8 9 2 8 jew inkella fuq WhatsApp fuq 7 7 3 4 1 0 3 7 7 7 3 4 1 0 3 7. Edin nitkellmu dwar il-politika fuq it-tertu produzzjonijiet Malti produzzjonijiet anke internazzjonali. Karsten, kif tara il-futur? Ġifri konna din nitkellmu l-ewwel dwar it-tappi differenti tal-industrija f'Malta. U konna bdejna iż-żmien bikri meta konna għadna taħt l-Ingliżi Malta qed tieħu l-indipendenza, konna bdejna nwaffqu dil-industrija tal-films, nattiraw anka forsi investimenti barranin, mbagħad kien hemm l-iżvilupp il-kbir mit-tmieniniet il-qudiem bil-binja tal-loġistika fil-tankijiet tar-Rinella u produzzjonijiet kbar, illum qed issejħilha konsolidament. It-triq il-qudiem kif tara li x-xeħtiet se jmorru? Ovvijament, ħadd ma jista' jbassar il-futur u naħseb il-lezzjoni tal-pandemija jekk ma għalmitna xejn li d-diskors fuq hekk future proofing għalija diskors jibqa' kif tipprepara xi ħaġa li ma tafx kif li ġejja għalik. Però reċentement kont qed naqra anke mħabba dir-riċerka li kont qed nagħmel miegħek fil-fatt fuq l-istorja tal-films, jekk qed jgħid okej, issa x'jiġri, x'inhuma r-rakkomandazzjonijiet anke fid-dinja tal
politika pubblika li rridu najdu ok, xinuma il-proposti. Kemm ħafna kidbiet u interventi interessanti, naf li wieħed minnhom ħajkun dal-waqt magħna l-intervjena, Martin Bonniċċju, ma kien hemm anke nies oħrajn bħal Rebecca Anastasi, pereżempju, li jaħdmu fis-settur u jaħdmu fuq livell internazzjonali, imma b'saqajhom ħafna fit-territorju lokali, u jafu li investimenti rridu jsiru bis-serjetà fit-tul anki kif beda jgħid Jean u Aaron. Mhux biss x'tagħmlu biex toħroġ, imma x'qed tkun qed tagħmel bi ħaġa oħra. Qisu artist fil-mużika li qed joħroġ numru sensi li ta' albums, imma bej waħda l-oħra. X'qed jagħmel, kif qed jiżviluppa dak ix-xogħol tiegħu. U naħseb hemm bżonn sistema ta' appoġġ li jsir f'ħafna pajjiżi u ħafna drabi li nsemmu l-Amerika, l-Ġermanja, imma jinħobb anke qabel għax forsi inħares iktar lejn dimensjoni Mediterranja, anke f'pajjiżi forsi iżgħar, għalkemm mdaqsin tqabblhom ma' Malta kol kbar ħafna, Greċja, l-Slovenja. U koll għandhom l-industrija tal-films lokali tagħhom. Pajjiżi fl-Afrika ta' fuq ukoll li ġertu drabi qed f'sitwazzjonijiet vera gravi finanzjarjament bħal-Lebanon jew it-Tunisija, imma hemm ċertu forsi aspetti fej numru ta' entitajiet edukattivi jgħidu għara għandna bżonn ikollna cohort li da jiġri x'jiġri. Irridu nifqgħu niżviluppaw l-espressjoni artistika u kulturali tagħna. U jiena minn dak li nosserva hemm ekrari ġu mument f'Malta nħoss fis-setturi kreattivi li veru mpoġġu ruħna f'dedikazzjoni f'twemmin li rridu xi ħaġa fit-tul. Nagħmlu pjanijiet u dik hija tajba għadhekk hemm ħarġet lis-sena l-oħra l-politika kulturali l-ġdida l-ġurnat dik ta' xahar snin ilu. Għandna fuq dik ġenerali li ħarġet mill-Ministeru Kunsil tal-Arti. Li hu tajjeb li inti taħseb għal xahar snin, imma għandek imbagħad dik anke interoperability bejn settur u ieħor li vera rridu mpoġġu dawn l-affarijiet fil-qalba tagħna, il-kulleġġi tal-arti tad-drama tas-sfin u tal-mużika dawk imsejħin Michelanton Vassalli huwa pass importanti ħafna li performing arts jipprofessjonalizza DJI stemmela minn ta' żgħira, imma jiġi dak il-mument fejn tgħid imma anke bil-ġenituri, bil-familji, bil-komunitajiet kollha ta' daw it-tfal li jitlu f'din id-dinja, imma nistan ikkommetti f'din id-dinja jew qed nieħu ċans kbir. Karsten, fl-espożizzjoni tiegħek semmejt lil Martin Bonniċċju, propju qed magħna hawnhekk permezz ta' link. Martin, insellimlek. Bonġu. Martin, inti il-producer ta' film ieħor Malti, il-film Isri Preġaw Saru Velinużi li huwa adattament tar romanz ta' Elix Vella Ġera, film li juhu spunt mil-politika ta' imqalba ta' snin 80 f'Malta biex jinterpreta mbagħad tribalizmu politiku ta' żminna inkluż ukoll il-klassiżmu. L-element ta' klassi differenti soċjali f'Malta u anka l-elitizmu. Ħanieħu l-ewwel kummenti tiegħek. Mbagħad insemmaw u dak li qed jarawna streamed live nurruhom ukoll it-trailer. Ma ħanieħu l-kummenti tiegħek. Mistoqsija hija ċara għalija. Kif kellkom il-gazz tagħmlu dal-film daqstant politiku fuq il-politika kontemporanja tal-lum? Ejn dejjem nemmen li dejjem emment li il-film għandu jiddiskuti xi ħaġa importanti għal pajjiżu. Issa jekk ikun xi qed tema ixed f'wiċċek jew iktar sottili huma variables varji. Meta qrajt il-ktieb tal-Alex Vella Ġera xi sitt snin ilu naħseb jew sitt iktar, kien laqatna ħafna fuq temi li jitkellem dwarhom. U dan xi darba li tantaħ u bdejt naħdem fuqu bil-mod. Qatt ma mmaġġinet li ħajkun l-ewwel feature film tiegħi, anzi kont nippreferi kieku kien it-tieni jew it-tielet, imma il-shortage tech li kienet l-ewwel opportunità tiegħi biex niddirieġi nipproduċi feature film u l-ħin ħabat tajjeb ukoll. Għax fil-fatt, meta applikajna dan primarjament kien il-fondi ġew mill-National Book Council tru il-fund li għandhom huma l-adattament ta' kotba ġo films. U fil-fatt, kellna ħafna support minn għandhom, kellna ħafna appoġġ minn għandhom rigward dan lat. Mela, ħallinpoġġu l-issemmija fil-kuntest li qegħdin niżimgħu. Din hija storja li fittizja
pero illi tissawar f'Malta dwar modi ta' kif klassijiet soċjali differenti interagixxu ma' xulxin u anke isir xi omiċidju jekk mhux se jiżballu x'hekk. Jipprovaw jassassinaw l-Mintov. L-Perit Mintov, il-Perit Mintov. Iva, u fil- għaxil, l-istoria segwi edem għasuma fuq żewġ żminijiet fil 1984-2012. Fejn naraw dak komplott biex joqtlu l-Perit Mintov meta kien għadu Prim Ministru u fil 1984. Mbagħad fil 2012 insegwu it-tfal tan-nies li kienu nfurru tal-komplott. Unaraw kif uħut minnom eħxu ħajja tal-ussu, uħut minnom eħxu ħajja fejn batew ħafna. Ikolli ngħid li anka din xi ħaġa li rimarkaw dwar l-evalwatur li kien hemm fuq il-board tal-National Book Council. Meta kienu jagħmlu l-evaluation tal-applikazzjoni li rċievu, forsi kienet ta' xorta tajba ħafna lina, ma insertaw dak il-ġimgħat meta kellek nies bħal Keach Cambridge jiġu interrogati u arrestat mill-pulizija. U l-evalwatur ikkummentaw kemm dak li kien tiġi fil-pajjiż, kien importanti li kellna xi ħaġa li konna film li jiddiskuti dak tip ta' problemi fil-politika Maltija. Mela fuq dan il-ħsieb indewqu l-semmija tagħna il-trailer tal-film li rridu ngħidu wkoll li dan il-film tiegħek is-srieb reġgħu saru velenużi qiegħed ukoll on demand fuq il-networks tat-televiżjoni Maltija. U x'hekk? Iva fuq il-go. Thank you. Mintoff's residence, La Riche, by Delimar, studied for exits and weak spots, so you can get the job done in a flash. What job? You need to kill Don Mintoff. Chronologia ta' deformitajiet mistura, taħt qmis preċiża, ferq pinġut. Xi ħallilu li jiedu il-lulietu li jiedu mal-karta r-rosa. Qalb tippompja d-dem it-tiru jċappas il-memorja. Memorja spulpjata. Xi ħalli warajt manera missir mal-fallimet, l-insuffiċjenza. Xi nħallu warajna. Francis, I need to know what happened to my father. Jiġri xi ħaġa ħut niħsibha l-muri. Ħadd ma ħa jkun jaf x'in tagħmel, Rich. Għal ħadd ieħor inti mort Londra għal xogħol. Imma Alla hu. Alla jkun jaf x'għamilt. Mela. That's what you've been planning? Is that what you want our legacy to be? Fucking access? Jo levaru għall-baċina di karenaġġo. Illum mia familja hawn tetto sulla testa. E miei figli possono andare anche all'università. Tutto grazie a Don Mintoff. Aileen, Feino, Missiri. Martin, illum tħares l-ura. X'kienu il-kommenti u il-feedback li kellek minant il-pubbliku in ġenerali iktar milli minant l-evalwaturi? Professjonali. Anka meta bdejna nitkellmu dwar il-film, meta ħabbarniħu li għandu nażmuh kellna ħafna kummenti mingħand nies differenti. Kien hemm min bħalek għalna kif għandkom il-gazz tagħmluh dan, kien hemm min għal intom hemm ġien hemm biex tippruvaw tagħmlu film bħal dan. Imma kien hemm min għalna vera ħirqan biex jaraħu interessat jaqra ktieb minn meħabba li sema dwar il-film. Meta ħareġ il-film kellna ħafna kummenti laqtuni, għax kien hemm ħafna nies li qalulna għall-ewwel darba, grazzi ta' meta wara li raw il-film, setgħu jitkellmu mal-familja tagħhom dwar politika f'Malta. Litterament kien hemm ħafna nies li qalulna qatt ma semgħu l-missieriethom jitkellmu dwar it-tmeninijiet u sebgħinijiet f'Malta. U l-għada li mar iraw il-film tkellmu għall-ewwel darba. Ġifieri f'qajtu qisu ċertu tabus ġol familji, ġo ċertu familji. ċertu nies ħassewhom li minħabba li raw li qed jiġri dan fil-medja li ftaħna konverzazzjoni li ħassewhom komdi jitkellmu fl-aħħar.
سوا u l-ħsibijiet tiegħek għall-futur ġifieri din l-esperjenza li inti tgħallimt minn din il-produzzjoni tixprunak għall-proġett ieħor jew inkella tgħid isma' dan indrigu qawwi li mhux wiert tneġa' nidħol għal xi ħaġa oħra simili. Le, le, għaxxej minn dak. Le, kienet esperjenza mill-isbaħ. Ma kienx faċli ovvjament, hemm ħafna xogħol li dħol fih, aħna konna l-ewwel film, l-film għajna fil-pandemija u Malta, jiġifieri kien hemm ħafna triċċi li film żgħira forsi ma kellhomx qabilna. Anzi tant inspirant il-palissa għandi tliet proġetti kbar fajti, wieħed minnhom huwa l-film li jmiss tiegħi li huwa bbażat Malta wkoll imma differenti ħafna. Din il-proġett li għat palissi għat nistudja l-Università, għat l-Università għat namel il-Ricerca Dissertation u namela fil-fat fuq il-lingwa vizwali ta' Malta u kif il-ċinema tistattejn il-Malta tikber pala nazzjon. Il-lingwa vizwali, ġifiri meta nitkellmu bl-immaġni, l-immaġni jkellmuk, kważi kważi bla kommentarju. Meta tara ħafna movimenti ta' ċinema f'pajjiżi differenti, bħal qabel Sur Mario semma il-neorealizmu fl-Italja, dan sviluppaw l-lingwaġġ tagħhom. U dan kienu dejjem ħarġu minn momenti ta' problemi fil-pajjiż. U Malta qatt m'għamilni għas issa, għalleqas qatt m'għamilni għab ma studjat. U qed nagħmel riċerka fuq dan l-element u kif kemm importanti ċ-ċinema u anke t-televiżjoni biex jiżviluppa l-idea ta' pajjiż ukoll li jkollna dik il-mera li nħarsu fiha li aħna bil-kemm tagħna. U apparti minn hekk qed naħdem ukoll mal-General Workers Union biex naraw li jkun hemm strutturi tajbin li jiddefendu lil ħaddiema u lil aturi tagħna għalkemm produzzjonijiet hemm produzzjonijiet li pal fuq il-Superregional Salary Values kulħadd ħallas u kulħadd ħallas ammont iktar konsiderablement iktar minn minimum wage. Ħafna mit-television huwa delizzju, jiġi trattat bħala delizzju u din titieqaf biex ma se timx il quddiem. Ekku, saqsejthom anke lill-producers tal-film Blood on the Crown jekk hux kulħadd ħallas, essenzjalment kulħadd jitħallas ħlief il-producer. Dik il-realtà, ġifinti messittek l-istess xorti. Iva, imma mbagħad jien nitħallas meta nbiħħu il-biljetti. Meta ir-rights tal-biljetti. Nirringrazzjak Martin, nirringrazzjak. Grazzi li kont magħna. Wasalna lejn l-aħħar partijiet ta' dina il-parti tal-programm. Intkom is-semmija bqgħu magħna li x'imbagħad fl-10 nofs ikolli taħdita witch in witch mal-Onorevoli Dr. Angelo Farrugia, l-Speaker tal-Kamra tal-Rappreżentanti. L-appell tagħkom għal dawk il-Maltin li se jmurru s-sinema u minajr ma tikxfu il-karti kollha, imma tajdulhom se jistennew. Ġifieri, Martin tkellem dwar il-lingwaġġ viżiv. Dawn se jaraw film, viżjoni, immaġni. Se jistennew li jaraw. Ara jiena naħseb. Għax l-istorja bi wieħed u ieħor kulħadd jafa, imma żgur li ħajkun hemm affarijiet li mhux se jkunu jafuhom. Min qabel? Bejbet juħu l-istoria kulħadd jara, meta morna naraw it-Titanic. Kulħadd jaf li ħajere. Kulla kien ħafel jere il-vapur, ġifiri, imbagħad kif ħad iżviluppa hija mod ieħor. Jiena li interessani f'kull konverzazzjoni li kollim dwar dan il-film dejjem issaqsuni d-domanda imma dal-film anti-Ingliex. Isna f'Malta għadu tabu li titkellem li isma li inti kont kolonja hija ħażin li pajjiż ieħor jidħol f'pajjiż ieħor tgħidlek jiena hawnhekk issa tiegħi u jien ħa niddetta. Iża xi ħaġa diffiċli li nitkellmu li dik kienet ħażin. Għalhekk ngħid huwa film importanti għax ipoġġina f'pożizzjoni fejn niddiskutu l-istorja tagħna. U dik rari jkollna dawk il-mumenti fejn aħna letteralment niġu challenged dwar il-passat tagħna. U għatem din jisa il-tabu, ġvili kienem minna akkużani mill-ewel, għax inti anti-Inglish. Xironija ġan, konsenzit bis, xieċi, mux ħana, forsi tinsamu bis goffa, ma ħana jitek. Rritikum film,
jo ġertu drabi ċertu mezzi ta' komunikazzjoni popolari biex anqlu diskussjoni, għax ironikament ta' f'drabi sistema edukattiva tikkonsolida l-status quo li ma jmurx xaħat. Mela, jgħidgħal ta' t-tifront ta' realtajiet li konna. Il-barra, mis-sistema edukattiva. You'll take it from there. Timmaġinaw dan il-film ikun diskuss anka l-università fost l-studenti tal-politika, l-studenti tal-istoria. Jgħidgħal ta' kollegi ti għaj li għamluwa, imma rridu nirreferu l-affirs kważi il-barra mill-akademia ċertu drabi biex nqallu. Nispera li jġrijek. Imma it-tieni net, per eżempju, jien niġi challenged ħafna drabi minn nies li rawh fejn jgħiduli imma mhux veru ġraw dawn l-affarijiet, mhux veru ġara hekk. Issa xi ħaġa ġifieri li qed wan nikdeb jew nidaj. Li qed ngħid se ċertu punt ġan anqal id-dubju. Jgħidulna li ħażin li tanqal id-dubju ma' fil-verda importanti. L-argument huwa suġġett ka ħatqbad mexxi ħtru. Kien hemm exhibition dwar is-7 Ġunju għall-Parlament u daħħalna linja mill-film li sibna meta dak kien hemm ktieb. Bin-nies li ġew arrestati wara u x'kienet ir-raġuni għalfejn ġew arrestati u kien hemm linja. Konna jiena d-direttur u morna naraw l-exhibition u sibna. Arrested ċert raġel nsejt ċismu fejt jgħajt 21 sena because during the riots he did nothing just watched. U 21 sena ħabs. Għax maħħaxazzjoni. Għax maħħaxazzjoni bil-Malti nejdu baqa gallarija. Biex waqqaf ir-rewishta u tfajnija fl-skript. Ħafna nis jiġu jakkużawni, t-tazzaġera, imma kiku marru l-exhibition u raw laffajt kien jisibu għaw koll. L-aħħar komment minant Dr. Karsten Xwireb, iddiskutejna ħafna aspetti ta' l-industrija tal-films, inti studjajt, irriċerkajt, taħdem anka tillekċeri anka fil-qasam ta' turizmu. X'inhu ma l-konklużjonijiet tiegħek hekk anka bħala riflessjoni fuq dak li. Jien l-aħħar ħaġa li qal ġan terġa' ħalli lura x'aġa kien jgħid ħafna l-prof Salvu Katania kien ma' films li dik wieħed jikkwota dik il-linja ta' Milton the also serve only stand and wait. Meta kien jirreferi għal Carmenu il-Watchman. U di interessanti ħafna f'dat dawl għax hemm lek karattri li forsi kienu fil-kwinti, mhux fil-kwinti ma' wara l-kwinti fid-dlam. U minnu kapaċi, pal-producers ta' films, pal-ġannu għalona Weku, Martino, ħafna oħrajn. Fil-fatt forsi nota Zajra, konna kollar ġil dal-ħodu, kien hemm nies oħrajn, fostom Żewġ Rebekka, Anastasi Cremona, li kienu kull sabiħ li kieku. Stedinniju, ma stedinna tal-producers tal-film Luzzu, per eżempju, ma setawx. Għal-darbuħra, jiġu bil-Luzzu bil-mot, mela, għal-darbuħra. Illi hemm ħafna elementi, illi anke f'dak il-karattru stess tal-Luzzu, ġifieri xi ħadd li huwa xi ħadd mhux daqshekk ċentrali ma' marġinali fis-soċjetà tagħna, illi tajjeb daw it-tip ta' xogħlijiet jitħallu iktar u jieħdu. Qed titkellem għal qasajiet tal-film Luzzu. Nawguralkom minn qalbi f'isem l-Università, f'isem id-Dipartiment tal-Public Policy, f'isem il-Campus FM lilkom producers tal-film Blood on the Crown, Aaron Briffa, Jean-Pierre Magro, ħdimtu ħafna jalla l-pubbliku Malti u dak internazzjonali japprezza u jiddiskuti. Ix-xogħol tagħkom. Grazzi napprezzaw. Grazzi Karsten. Grazzi lili. U aħna ħnieħdu pawsa qasira, nerġgħu nkunu magħkom dalwaqt meta miegħi fl-istudio ikolli l-speaker tal-Kamra tad-Deputati, l-Onorevoli Dr. Angelo Farrugia. Din il-mużika ta' Schubert inaqdu magħna George Peresso u Gerald Fennec għal-edizzjoni oħra ta' Omaġġ għala mużik. Tislima lill-mużika li format l-istorja u l-kultura tagħna. Inaqdu miegħi Tony Sant biex flimkien nisimgħu sieħ sejjes minn Malta tas-seklu 21.
Mużika 21 fuq Campus FM kull nhar tat-tnejn f'nofsinhar u l-ħamis fis-sitta flaxija. Inaqdu mi għaj Selin Buħaġar flimkien ma' l-professur Charles Briffa għal-program Cocktail Linguistiku kull nhar ta' tnejn fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar b'ripetizzjoni l-erba fl-erba ta' wara nofsinhar. Min Melites għall-Imdina huwa program dwar il-Belt Medjovali tal-Imdina bl-istejjer tagħha. Bil-rikazzi tagħha, kif ukoll bl-avvenimenti li sawruha. Nisimgħu dwar it-teżori li nsibu fil-knejjes, informazzjoni dwar il-bini li jsebbaħ it-toroq kif ukoll dwar personaġġi. Kitba u preżentazzjoni ta' Vincent Zammit kun nhar tat-tnejn fit-tlieta u nofs b'ripetizzjoni l-erba fil-ħamsa. Dejjem fuq Campus FM 103.7. Naqdu miħaj Sergio Grek kull nhar ta' tnejn fl-erba ta' wara nofsinhar kif ukoll it-tlieta fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar għall-programm Bogħod Viċin. Matul dan il-programm niltaqgħu ma' Maltin li jgħixu barra. Dejjem minn fuq Campus FM. Meta l-ħin huwa l-10 u nofs u minuta, jiena issa b'pjaċir nilqgħu hekk fl-istudio l-speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, Dr. Angelo Farrugia, illi miegħu se nkunu qegħdin nagħmlu din it-taħdita ngħidulu aħna fuq is-siġġu tal-labar għaliex ċertu mistoqsijiet ikunu ftit punġeddi. U grazzi tal-ilqajt li stedina tagħna, kif inti dal-għodu? Mhux ħażin ta', sellem lek u sellem kollha semija ta' programm tiegħek. Dr. Farrugia, uffiċjal inti kont uffiċjal tal-Pulizija, sirt avukat, sirt politiku, dejt miritek bħala viċi mexxej tal-Partit Laburista, illum speaker tal-Kamra tad-Deputati. Kollha kellhom siġġu daw. Imma fuq li ma siġġu ħassejtek l-iktar komdu? Efibni, l-ebda għet ma jkun komdu, siġġu, efibni. Jew f'postok? F'postok, jena ħseb li il-rol ta' tiegħi bħala Preżident tal-Kamra, naħseb li huwa l-iktar rol li ħassejtni nista' naħdem dik il-koxjenza safja, l-ebda kondizzjonijiet min-naħa oħra. Tinsiex li meta ħaq speaker jiena ma nafx forsi meta ċerka li għamilt, jien kont l-uniku speaker li rreżenjajt minn kull attività politika, ġifieri anke rreżenjaj minn membru tal-Partit Laburista, ġifieri ma nafx. Ġifieri inti qed tikkonċi, inti qed tajtu ta' referma li bħala speaker inti kont ħieles bla kundizzjonijiet. Absolutely, absolutely. Għaliex anke kif ġew l-affarijiet, mela jiena rreżenjajt fid-Deċembru ta' 2012 minn deputat mexxej. Ma sa sinsija, ġifier kien l-10 ta' Deċembru. Dika rreżenjajt. U mbagħad meta jiena ġejt elett speaker tal-Kamra f'April tal-2013,
qabel ma ħadd il-ġurament, jiena niftakar qisu l-biera. Kien hemm il-Prim Ministru dak iż-żmien, Muscat, u kap tal-Oppożizzjoni kien l-eks Prim Ministru Lorenzo Gonzi. Qabel ma ħareġ mill-Kamra biex nidħol fil-Kamra tar-Rappreżentanti li kien il-palazz naħa l-oħra ta' Gran Mosru. Jiena bad qimi dak iż-żmien lil Tony Abela li kien deputat mexxej lill-Muħallef tal-Partit Laburista u għetlu biex jiena minnu fih mela ninqata minn membru tal-Partit Laburista. Et tikkonċedi li inti kont ħieles mir-rabtiet politiċi. Mhux tal-li hekk biss, tal-li inti ħdimt ukoll biex bħala struttura il-Parlament ikun awtonomu mill-ġerarkija tal-Gvern. Iva. Irnexxielek? Irnexxieli. Dik għamilt meta ser speaker fit 2013, waħda mill-affarijiet immedjat li għamilt hija li għamilt komissjoni interna kien hemm jiena u oħrajn fil-Parlament, mhux politiċi imma akademiċi u indipendenti kompletament, u għamilna rapport dwar l-autonomija dwar l-autonomija parlamentari. Fejn anke minn abbozz tal-liġi u emendi anka kostituzzjonali biex il-Parlament jizganċa ruħu kompletament milli kollu intħil politiku. Għaliex qed nitkellem hekk, għaliex inti taf li il-Parlament sakemm sar autonomu jiddependi mill-budget li tiħel gvern, jekk irid tiħ budget X amount jiddeċidi jisu departiment tal-gvern. Inkluż ir-riżorsi umani. Ir-riżorsi umani, inkluż ir-riżorsi umani. Ġifieri jekk kien rid pereżempju Clark jibgħat li l-gvern x'irid jibgħat li hu, mhux x'irid jien u l-eżiġenzi li nħoss x'kif għandu jkun dik il-persuna, eċetera, eċetera. Anyway, to cut a long story short, meta l-estejt ir-rapport, jiena għad it-rapport, kemm il-Prim Ministru dak iż-żmien u kemm il-Kap tal-Oppożizzjoni, kien hemm Simon Busuttil. Għedtu jiena I want to move. U niftakar illi fit 2016, issi 2016, kelli daqsxejn laqa, daqsxejn ngħidu. Imqanqla? Imqanqla ma l-awtoritajiet, isma, jena fil-kas, you're not going there, jena m'għandix għafin għataw, you know what I mean, that was easy. Mela, inti qed tajt, illi inti ħieles u ħdimt u rnexxielek biex l-istruttura tal-Parlament sirrendi aktar awtonoma għall-inqas minn kif kienet qabel. Saret bliġi, f'2017 jannar. Il-Parlament Service. Issa, minkejja da kollu, fawissu tas-sena l-oħra, bdiet ħirġa lajta, bdieta il-Malta Independent, illi poġġiet mistoqsija. Aħna fil-Parlament x'għandna għandna speaker jew gatekeeper? Is a speaker or a gatekeeper, ġifier difensur tal-gvern. F'Diċembru tas-sena l-oħra ħarġet tipprotesta kontri is-soċjetà ċivili u talbet ar-riżenja tiegħek. Ġifieri, xi ħadd qed jgħix f'dinja parallela, ġifieri jekk inti ħieles u ħdimt biex il-Parlament ikun awtonomu. Minn fejn ġejja din il-kritika li inti qishekk qed tagħmel damage control biex tivvantaġġa naħa tal-gvern? Dik hija diskussjoni li wieħed jista' jagħmelha dejjem. Inti tista' taqbel ma' deċiżjoni sa ma taqbilx. L-importanti deċiżjoni li tkun ingħatat b'mod ħieles u tkun studjata. Jena ma namiex bħama kien isir ħafna drabi biex qed nitkellem issa xi speakers oħra, ma jena ilha 25 sena fil-Parlament Mario. U niftakar jena deċiżjonijiet fejn tista' ma taqbilx magħhom, imma trid tirrispetta lill-istituzzjoni. Mela meta qalat il-kwistjoni tal- Kellek ħafna kwistjonijiet. U kien hemm, jien tajt li ktawit li tajt rulings, jien tajt fuq 200 rulings. Meta l-average ta' speaker huwa 30-40 ruling f'ħames snin. Imma lej qalaw la tinqala sitwazzjoni fejn tingħata ruling. Biex niftehmu għax huwa ġargi li jitkellmuh intkom ma' semmija meta ngħidu ruling deċiżjoni. Tajt deċiżjoni. Deċiżjoni, aħna ngħidu ruling hekk hu għax il-kelma li dejjem użajna hija tal-Westminster Model. Tal-Westminster Model. Jiġri, meta jingħata ruling hija sentenza. Bħal meta l-imħallef qed sentenza. Fil-fatt dik hija d-deċiżjoni u l-Parlament is-sentenza tkun dwar il-proċedura
parlamentari. Ma veru għamil damage control fuq il-partit laburista għanna ħata l-partit laburista? Ma meċċej, jena għamil t-deċizjoni skont kif kellentija. U mandi l-ebda problema li-deċizjoni li tajti għadik. Ija kull deċizjoni. Ovvjament, kull deċizjoni tista' tiġi appellata ġifieri l-oppożizzjoni jew il-gvern addirittura għax kien hemm aktar minn. Hemm oħra din, ġifieri meta tiġi biex tiddiskuti l-rulings, kien hemm mal 20-25% tad-deċiżjonijiet kollha kienu favur l-oppożizzjoni. Ġifieri, la darba l-oppożizzjoni kellha raġun f'ċertu proċeduri, allura ngħata tir-raġun. Mhux waħda u tnejn diversi. Però minkejja dan, kemm il-medja, l-oppożizzjoni nifisha u anke s-soċjetà ċivili. Kellhom kritika ħarxa fuq. Imma kellhom kritika ħarxa u sorta ġifieri ma ħaġġiex il-verità kollha. Il-verità x'inhi? Meta ngħata ruling jew deċiżjoni, jiena dejjem tajt deċiżjoni studjata. U deċiżjoni studjata bbażata fuq il-proċedura parlamentari u fuq il-liġi. Mela inti jekk qed napplika liġi li l-istess oppożizzjoni votat favur tagħha. U inti ma taqbilx ma' dik id-deċiżjoni. Allura il-problema mhux il-problema hija min qed jagħmel il-kritika tiegħu permettili. Fuq xi ħaġa li hija miktuba. Jiġifieri anke hawnhekk issa jiena msuqgħod nidħol fuq is-sentimenti tal-politiċi fuq naħa jew l-oħra, għaliex jiena nifhem li meta tkun wieħed qed jieħu vantaġġ jipprova jieħu vantaġġ fuq kollox anke hu jattakka l-speakers fortunatament, jiġifieri jien niftakar żmien fejn kellna fejn nattakaw l-speaker kont dak iż-żmien fil-Partit Laburista u kellna ordni mill-kap tal-parti dak iż-żmien niftakar l-Arfezzant biex ma nattakawx l-speaker. Għaliex? Għax qed tattakka l-istituzzjoni, imma mhux baħat għandu. Kurzita sa dik domanda kurzitarja. Meta tiġi biex tagħti ruling, inti tissospendi l-kamra u tidħol ġewwa. X'iku qed isir dak li? X'in tidħol ġewwa inti? Meta jkun hekk il-każ, għax mhux dejjem kienu każ ta' Mario, ġieli jkun hemm każ, pereżempju, dal-weekend qed niktab ruling bħalissa, talbu mill-Kumitat tal-Petizzjonijiet biex jiena nagħti deċiżjoni jekk petizzjoni partikolari tista' xmuq din kumitat parlamentari jew. X'iex tkun qed tagħmel ġewwa waħdek hemmhekk? Jew ikollek nies l-informants tiegħek. Ikolli l-Clerk of the House fejn ikun irid nistaqsih ċertu affarijiet biex ikun updated anke bid-dettalji, però mbagħad id-deċiżjoni jiena nistudja u ntija. Inti għandek numru ta' istituzzjonijiet tal-istat li huma kontabbli għall-parlament. Sewa. Fostom l-Avukat Ġenerali, l-Ombudsman, il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. U għam minnu li xi kultant irreġistra jtrikki trakki magħhom dawn? Jiġifieri ċertu relazzjoni kienet xi kultant mhux għandhom. Insaqsi, pereżempju, jiġi l-awditur fuq investigazzjoni, jgħid li ħan nippreżenta lek rapport, nagħmel domandi tiegħi fuq ir-rapport innifsu. Għaliex jiena qed jirrapporta lili l-awditur għaliex hekk huwa marbut bil-Kostituzzjoni li qed jgħaddi r-rapporti u answerable to Parliament. Imma għandek l-speaker u bat l-speaker jgħaddi l-Parlament. Ovvjament l-Ombudsman jiktib li, ġelli ktibtlu, ġelli jkollna laqgħat flimkien, il-Kumitat tal-Public Standards jiġi qudiem il-Kumitat, isiru domandi mill-membri tal-Kumitat fuq ir-rapporti li għamel. Ovvjament qabel ma pereżempju ċertu rapporti li qed naraw taħt l-artiklu 27 tal-att tal-Public Standards jekk se napprovaw jew le, hemmhekk qabel ma napprovaw ikonna l-faċli. Imma ħarġu fil-medja li mhux dejjem kontu fuq l-istess linja ta' ħsieb. Mhux ħsieb, ġifieri jekk issir domanda, qed ikolli risposta. Jiena parti minn komitat li tnalanizza jekk ikun hemm il-ħtieġa għax tinsirx. Aw mi qed isaqsi għandek tkun parti minn dak il-kumitat bħala speaker, mhux bħala Dr. Farrugia, jekk l-speaker għandux. Dan huwa l-unku kumitat, Mario, li ma tistax tikkritika l-kompożizzjoni tiegħu. Jiena meta ġi biex nħata dal-kumitat, kont fil-kumitat preliminari biex naraw sanamlu jekk indaħlu xi liġi jew le. Dak iż-żmien kien hemm l-ex-President George Vella, Żammi Demek, etc. U jiena insistejt illi notwithstanding il-gvern għandu maġġoranza ta' siġijiet, maġġoranza b'saħħitha. Għal-klarifika li ma' kumitat qed jirreferu għalih. Kumitat dwar Public Standards li qed titkellem fuq tal-ħajja pubblika. Tal-ħajja pubblika sewwa. Jien qed notwithstanding il-gvern huwa komdu ħafna dak iż-żmien kellu 9 siġijiet illi għandu 7. Illi għandu ditt ikollu maġġoranza fil-komitat, qed ma għandux ikollu maġġoranza, għandhom ikollhom equal members iż-żewġ partijiet, oppożizzjoni gvern, u bad iċ-chairperson
اللي هو تشير بيرسون اللي يكون السبيكر عنده يكونو بس الفوت اللي يكون الفوت متى يجو تايم متى يجو ايكوال الكاستينغ فوت او اريد يكواليفيكا ازيتشيتايتو ازيتشيتايتو في 2-3 اوكازيونيات علاش متى ما يقبلوش ما يكونش ماجورانزا لا تقبل يجي تو اي 2 كونترا 2 او بعد ما تساش خليها هانغ اجيفيريت اريد كم الديسيزيوني كلام او ماك فين تلقات الكريتيكا شاو من ينتربتك لديك الديسيزيوني حتى دايما الفافور تانا خاو مشتا اخرى او ما فيرو شيء عشان كاو الانتربتاسيوني بار اسمبي واحدة منهم كينات اللي انا نقبل مع الرابورت على فوريا جاوتاي اما ال بار اسلي تشرتو فاريد ما جاوش انفستيغاتي فوق تشرتو كريتيريا خسيت لي عنده يكون مثلا بار اسمبي الكاستاروزيان كوتاير انت قال لي انت اوزايت لينغوانتا تال بانو باش كم يستايكون انك ديك زباليات ما لا ما الدقه ما تكونش بصحتها الدقه طايته ما مش بصحتها اما دكا مين يتعمل مين يتعمل argument politiku jistajamlu dejjem. Imma l-argument legali, l-argument procedurali, kien korrett. Għaliex, għaxina ġi applikat il-liġi li ġi tivvotata minn gvern oppożizzjoni b'mod unanimu. Mela x'kienet il-liġi? Taħt l-artiklu 28 jgħidli kelli meta inti tinstab ħati prima ġifieri li inti exit l-etika. Allura, la darba ma jkunx hemm każ fejn tirrifondi xi flus għax anke hemmhekk. Memx kas, per eżempju, ħadet xi flus u rrid tirrifondi. L-ewwel applikazzjoni hija ta' twissija u twiddiba. Dik miktuba fil-liġi. U ma taqbilx. Imma jekk inti vvotajt dik il-liġi u se ma taqbilx. Per rispett kollu ta' jiġifieri. Imma jien mhux nidħol dak id-dibattitu, jiena bħala speaker ma nħoss li għandna nidħol f'dibattitu politiku fejn wieħed joqgħod jagħmel editorjali u wieħed joqgħod jagħmel vantaġġ politiku, dak nħalli l-ħadd ieħor jiena tiġġudikani l-istorja. Fuq il-mezzi tax-xandir internazzjonali, inti konti kwotat li qed illi l-MP Malt, il-membru parlamentari ma għandu jkun aktar preparat aħjar u professjonali meta jiġi biex jagħmel l-interventi tiegħu. Da jfisser li ħafna mid-diskorsi li tisma' inti jkunu mediokri jew infantili? Efhimni, kien hemm żmien fejn kien hemm din il-lun nista' ngħid u bħala vantaġġ ta' dan li qed ngħid kienet anke l-medja u t-trasmissjoni tal-Parlament fuq it-televiżjoni. Ġifieri dejna għenet il-bniedem ikun iktar preparat għax qed ikun hemm il-viżiv immedjat. Dina ġirat ukoll meta daħlet il-televiżjoni tal-BBC meta kienu jiexandru moderat il-House of Commons. Li jiġri kien ikollok diskors għall-gallerija fejn wieħed jista' joqgħod jitkellem u jagħmel. Waħda mill-affarijiet li jiena rrid nikkontrolla hija illi ma jkunx hemm aktar minn ċertu ammont ta' ħin li tista' titkellem inti. Ma jidhillekx il-ħinijiet allokati huma twal ħafna. Għadhom twal iva. Għadhom twal ħafna. Immaġina kemm kienu twal iktar, itwal iktar, meta jkollok il-liva f'house, illi qassa sa twaqqaf bniedem illi kompli li. Ma dax jista' jsir, ġifieri tibdel xil-liġi jew inkella toħroġ ruling. Le, ma jistax noħru l-ruling fuq dak il-pont. Dak hemm l-ordnijiet permezz ta' xamra. Twal għadhom. Ħafna għadhom twal. Jekk kienu twal iktar, ara x'biża'. Immaġina wasalna biex għamilna għall-laqas il-kat period li nsa' titkellem huwa 30 minuta. Li huwa ħafna. Ħafna. Jekk tieħu l-organizzazzjoni internazzjonali anke għandek 5 minuti, 6 minuti, 8 minuti, 8, 10 mossimu. Jien niftakar ġie darba il-Ministru tal-New Zealand, Malta, li kien tal-finanzi. U kien kellu laqgħa miegħi, ħafna minnhom tafinti ta' miegħek anke kordjalment. U saqsejtu għatlu kemm idum biex taqra l-budget ġa New Zealand. Għaxa Malta, se jgħatin tletzijat jgħara budget. Għalli namel PowerPoint, għalli u massimo ta' 20 minutes ikun prezentat il-budget ta' New Zealand. Ġifieri hemmhekk diġà jien niftakar Mario żmien. Meta fil-96 jien kont chairman tal-Kumitat u ġelli kont niċċerja s-sedja l-Parlament meta jkun qed nitkellmu fuq il-Kumitat tal-Provisti. Darba minn tof, dom minn tof, ingħata li fof house mill-oppożizzjoni, dak iż-żmien kien fejn akadami. Fl-oppożizzjoni. U sigħat, mhux sigħat għadu ma waqfx jitkellem. Kulħadd bil-headphones, kulħadd u ma tistax iżommu da.
Ija biex najdu kollox darba mila għalla jaħfillu il-Kolonel Gaddafi fil-plenarja tal-United Nations u dam xie saħtejn. Ejvej. Għabel unbazzar il-kolb ta' statu. Ma in ogni kazo, jiena għat najti li kontra tal-ħin u għad. Din il-leġislatura kella ħafna tumbati. Riżenji, co-options, by-elections, kontroversi, protesti qudiem il-parlament, bidla fil-Prim-Ministru, bidla fil-Oppożizzjoni. Din dan it-terren il-ħin kollu jinbidel li mhux normali fil-leġislatura li jinqalgħu daqstant f'sal. Bla dubju. Kif affettwak lilek bħala Speaker of the House? Ovvjament m'hemm xejn feliċi fiha din. Ovvjament ħafna tensjoni, trid tipprepara ħafna affarijiet, tinsiex kalku reżenja li għandek proċedura. Pereżempju għalissa għandna reżenja ta' diġima tagħna video fit-tejk. Illi bate, ovvjament, barra li titħolli ta' t-reżenja, għandek il-proċedura li t-tifolowja bħala parlament biex issir dal-każ issa l-co-option. U mhux għax membru jew ieħor kif qed inti, pereżempju, il-ħakna li kapta opposizzjoni bidet tliet darbiet, ġifieri mid-2017 sal. L-enormità ta' bidliet li se tgħu. Premissu nbidel diġà darba, ġifieri għandek permissu reżenja ta' ministri, investigazzjonijiet. Però dan ifisser ukoll, illi qed ikollna żvilupp politiku interessanti. Jien nħares lejha b'mod pożittiv. Qed poġġieħ pożittiv għaliex in-nies donna qed titlef il-fiduċja fil-politika, fil-politiċi. Imma jiena li għandi esperjenza ta' ħafna jiena niftakar konna. Iktar milli titlef il-fiduċja fil-politiċi titkellem b'mod ċiniku ħafna. Ma jimpurtax, imma dak huwa passaġġ, Mario. Ħanilek, jiena meta kont attiv fil-OSCE li għall-Organizzazzjoni għall-Sigurtà u Kooperazzjoni fl-Ewropa, kont wieħed minn dawk li kont nosserva u nagħmel ħafna on the ground elezzjonijiet ġenerali f'ħafna pajjiżi Afrikani u anka tal-Amerika kont ta' meta kien hemm ta' Ben Bush u John Kerry, eċetera, l-Palestina. Waħda mill-affarijiet li osservajt hija li meta jkollok da' terremot politiku f'kull kamp, mhux fil-Partit Laburista, anka fil-Partit Nazzjonalista, ġifieri biex qed nitkellmu sa x'qed jiġri u għamel ta' tajjeb inti għax minn naħa ta' tnejn. Ifisser illi il-problema u il-mod kif issir il-politika qiegħda tiġi upgraded. Illum in-nies they don't ma jaċċettawx illi inti sabiċement it-tihom risposta u they are happy about it. They ask more questions. U bekk qed ikollna dina dal-iżvilupp anka ninnajt il-level ta' clearance kif tagħmel l-affarijiet qed jikber ħafna u naħseb anka qed tagħmel iżvilupp ukoll dwar l-imġieba tal-politiċi qed tiġi iktar indirizzata. Jiġifieri inti ppresedejt li l-Parlament Malti fis-sena li fija ċelebra l-mid-sena mitwaqqif tiegħu. Iva. Is-sena l-oħra. Iva. Kuntent kif żvolġiet il-ħidma parlamentari taħt il-presidenza tiegħek? Minkejja da' terremot li seħħew u minkejja l-protesti barra l-parlament. Efimni, il-protesti dak huwa dritt demokratiku jisir meta jisir, tmur fejn tmur. Però inti tlabt anka b'mod pubbliku li tissaħħaħ is-sigurtà fil-parlament, ma nafx. Mhux ovvja, jekk jiena rrid nipproteġi l-parlamentari kemm biex jidħlu l-parlament u kemm biex joħorġu. Hemm il-liġi titkellem ċar dwar il-privileġġi, illi persuna meta li hija parlamentari anka jekk ikun on her way to parlament, ma tistax iġi mxekla, ma tistax b'xi mod titwaqqaf milli tidħol għaliex dak huwa d-dritt tad-demokrazija parlamentari. Għax dawn huma rappreżentanti tal-poplu. Mhux ovvja. Inti allura taqbel li flok issir by-election issir co-option u fil-parlament jidħlu nies li ma kontestewx l-elezzjoni? Dik hija liġi elettorali, meta ma jkunx hemm fejn isiru aktar elezzjonijiet, jiġifieri persuna telha. U bad kellu l-by-election tiegħu għaliex jew irreżenja jew kien telha minn żewġ siġġijiet. U allura ma jkunx hemm fejn isiru aktar elezzjoni, bi forsi tkun hemm co-option. Issa jekk hix l-aħjar mod
kif wieħed jagħmilha. Ah, dom rappreżentanti tal-poplu jew inkella dawn huma handpicked mill-mexxejja. Tana ikun hand. Min għandek qudiemek inti? Jiena għandi qudiem fuq żoġna ħadd tal-kamra għandi li. U ħafna drab il-Prim Ministru minn barra jkun magħżul, kważi dejjem jiġri jew il-kap. Aħna jiena li mmur lura 45 sena, dan ilhom isiru dejjem jiġri. Niftakar pereżempju il-President attwali Giorgio Vella jiġi kooptit fil-parlament, però kien diġa ħareġ fil-parlament, kien diġa ħareġ. Kien ma telax. L-istess Alfred Sant, ġifiri, l-istess Edi Fennegadami, meta tala fil-settiniet, kien tala fil-flokus suġġetta ġardu għed karwana, ġifiri, dawn, imma dinja l-ħajja politika maltija. Sħaqt ukoll li jingħata dritt liċ-ċittadin biex jirribatti affarijiet li jkunu ntqalu fuq fil-parlament. Hekk forsi tliġġem ftit il-immunità parlamentari, imma issek ma wasalx. Wasalt sa ċertu punt, però ma wasalx biex issa daħħalnija fil-proċedura. Dika ħadta mill-Commonwealth, tin kif ta' fejn jiena kont chairman tal-Commonwealth għad tlesni bejn l-2016-2017 tal-pajjiż iż-żgħar. U rajt modelli li ma jeżistux fl-Ewropa fejn ċittadin li jiġi attakkat b'mod salvaġġ, b'mod abużiv, minn parlamentari u minnu. U jissaħba taħt il-privileġġ parlamentari xi jaflu mista' jsiru l-ebda azzjoni minn dak il-persuna anke jekk qed jgħid manifestament gidef fil-konfront tiegħu, jiena ħassejt li din hija ġustizzja anke għall-persuna u d-drittijiet tiegħu. Allora rajt modelli, u dal-modelli jeżistu fl-Australia, jeżistu fil-Kanada, ecc. Fejn l-speaker ikollu dritt. Jieħu denunzja il-rapport ta' dak il-persuna jew persuni li huma jkun qegħdin jgħidu li fil-konfront tagħhom sar diskors jew abbużiv. Abbużiv. U l-speaker ikollu dritt jinvestiga dak l-element u jekk isib li l-persuna privata, iċ-ċittadin, għandu raġun, il-parlamentari li kun għal dak il-diskors irid jew jirtira u jiskuża ruħu. U jekk ma jittiraċ jew sużaruhu, he will be named and shamed. Il-fi l-speaker jgħid, dan li qal huwa kollu gideb. Il-fi fil-konfront ta' X, Y u minu. Ma wasalniex. Imma kien hemm. Imma biex tasal trid il-qbil taż-żewġ partiti. Irid ikun hemm abbozz ta' liġi, irid ikun hemm ukoll. Rita politika. Jien ngħid irid ikun hemm ukoll preferibilment il-konsens taż-żewġ partiti għaliex hawnhekk qed toqgħod it-tnejn. Dr. Farrugia. Domanda ta' kurzita oħra, inti ġili ta' me tlezzijad bil-qeda tisma. Ejja. Kif tissapporti? Ma jkunx hemm momenti fejn ikollu kapti titkelle jew tgħidlu isma, qed tajt il-ħmerijiet jew. Ikollok ħafna. Kif tagħmel biex tliġġem li lek nifsek? Kif toħloq autodisciplina? Jien kieku dem jibda jaqbel. Ejju, dak il-komment jgħidula ħafna nkluż anke forsi l-mara tiegħi kultant, però l-punt illi tħadd f'sistema. Tħalt b-sistema li anka fejn ma taqbilx, jien niftakar dawn batalja ħabib tiegħi lun irtirat imħallef. U għalli waħda mill-affarijiet li tifhem hija għar minna għalli x'aħna mħalfejn għandna l-kolleġjat, jiġifieri niltaqgħu kultant u niddiskutu xi ħaġa bejnietna, għalli int waħdek. Għalli inti fis-silenzju, għalli inti tiddeċidi kollox waħdek, għalli ħataqla fuqek, għalli però l-importanti tibqa' bil-kuxjenza safja u li ma jkollok irbit ma ħadd, għalli ma ħadd bati, għalli ma toħroġ minnha u ħadd dak l-istess. Għaliex il-partiti huma tant restringenti biex jagħtu vota ħieles ta' fuq kuxjenza imma jesegwixxu l-disciplina tal-partit meta jiġu għal vot, anke pereżempju fuq issues sensittivi bħal tal-kannabis. Jiena ma naqbilx ma dik l-issue. Ġifieri ma dik il-pożizzjoni tal-partiti huma minn huma. Li joħorġu linja gwida kif vot. Fuq linja ta' kuxjenza jien nemmen li dejjem għandek tagħti l-vot ħieles. Ovvjament dik kienet l-opinjoni tiegħi anke meta kont fil-Partit Laburista, kont wiet minn dawk li kien isejħu li anzi pjuttost għalkemm jgħidu fjafku ħadd jiena xellugi, fit-twimentiex xellugi, għadni xellugi u prattikanti xellugi, però bad għandi ċertu konservattiżmu fil-morali. U naħseb li emmek forsi illi il-partiti it-telli huma ta' mhux jitnkemm. Anka biex jirrappreżentaw id-diversità tal-opinjoni fost il-popol. Speċjalment fuq issues morali illi ċertament. Ve hemmhekk diżappuntat inti kif żvolġiet u mbagħad. Minn dejjem kun diżappuntat il-diskussjoni u l-vot. Minn dejjem kun diżappuntat. Onorevoli Farrugia, grazie li kont magħna tal-għodu, grazie ħafna. Jiena nirringrazzja lill-tekniċi tal-programm tal-lum.
Reden Tabdilla u Jordi Debono, jina Mario Thomas Fassallon għamil appuntament għal pallum ġima dejjem fuq l-istazzjon Campus FM għal program ieħor Agora, għal program ta' diskussjoni politika nar ta' sibt fil-ħodu. Kom kem smajtu. Agora, il-program li miak jiskopri l-verita. Mexxa diskussjoni fl-studio, Dr. Mario Thomas Vassallo. Produzzjoni ta' Campus FM u Dipartiment tal-Politika Pubblika fiħdan l-Università ta' Malta. L-appuntament tagħna huwa għas-sibt li ġej bejn id-9 u l-11 ta' filgħodu.